Take Two tixtieq tirringrazzja lil Ron Barcelo Imperial Rum minant Hansa, Ultimate, Nokla, Customize Nation, OK Home, VCT, CMYK. Kemm intkom Halloween! Kemm intkom tfal Halloween! Bdejna l-Amerika. Bdejna u ġat nibku. Ma ġat nibku, għarajt? Ajwa. Il-gestija ġat Ajwa. jibku. Bikkejtu. Ma kif qed jibki? Ħana l-ek għalix. Għax-skopra l-gestija. Fimli inti il-gesta Carlos. Daka skopra il-gesta Abigail. Bil-fer, vera? Bil-fer. Għax inti il-gestija. Bil-fer, gesta Abigail, bil-fer. Ħana dirkom għalix fejbin il-gestija. Għax aħna t-nej. Ħana tiftit Aħna t-nej. Imperiali. Għax aħna t-nej, Peppy's Babies. Eżatt. Aħna t-nej konna bil-frosta. Fi żminijiet differenti. Ma Peppi, Unfortunately, għad ma nħaqna l-ġurxin. Vera, imma konna l-istess rwol. Le, l-istess rwolu. Peppi, juhu nifsu aħna Minajr ma nafu hekk, nixorbu kollox. ħad gost imma dak ir-rwol inti? Ħafna. Anka jintallimt ħafna. Jien fil-fatt kien hemm Peppi għallimni ħafna. kien jgħid li speċi jisma' imma hekk tipo narak Taġej, bro. too much, tipo l-ġett tiegħi. Anka jien Imma ukoll. fimt daf kif jgħidulek tipo too much. Yes. Ma ngħid x'ismu, it's kif jkollu ċans nerġa' nagħmilha. Anka jien. Le, tallimt immensament. U every now and then. Marru laqgħu U every now and then ikolli bżonn. Xandir marru laqwa università, Peppi. Vera. U every now and then ikolli bżonn id-daża tiegħu. Iġennek, Peppi. He's a special guy. Imma jien istra ma kontx niġġieled miegħu istra. Le aħna ġili, Fit-tim kulħadd kien jiġġieled. Aħna ġilidna. Il-ġlit li rajta Rebecca u kienet tħobbu, imma jiena unor minn Le, eżempju. jienu ġilidna kważi fl-ideja. Ma nafx li ġġilet miegħu istra. Le, imminti persona kalma. Wkoll. Minnek. Tibki bil-ferħax il-gesti għaj. Rajta? Jien naħseb Peppi għadu ma jafx għax iġdaħal. Il-problema li ma nafx għax daħħalni. Missek rajtu. Inti rajtu. Malħax. Rajt l-ewwel kwarta ta' kull episodju. Mela għandek idea. Illa vera. U metlix. Missa tal-lum. Malaj. Ġifri malaj. Ma kellix. Carlos, għalix kitu għal-gestija? Kit u għal-gestijaj, għax huwa Kit. Huwa wieħed mill-ftit irġiel fix-xandir Malti. Eleganti. Iktar gustus minni. U dik inħossa jien, dik inħossa. Ħareġ. Allura kelli bżonn naċċetta l-fatt ta' teħna nagħmlu comparison Dik id-doża. għax da tifel tal-ġenwen, bravo, Ajwa. sabiħ. L-istess. Intelligenti, eleganti. Min kollox, Kit huwa Kit, full stop. Ma insomma, xorta ġifir għan tuħd mistoqsi. Ma ħan Isma, nispega. tafx istraqt mill-ewwel żewġ episodji tagħkom li meta neħel inkun nafx ħanajt. Ngħid bħalek, ħadd gost. Għad goz vera. Ħadna għod. Jien jew nibki jew nitħaq. Le, għax Abigail għaltlu li meta bekk. Mafxaj. Xi ħadd qed ifaħru u ma jkunx għax qed ngħid. Ħadna gost meta kont nippreżenta. Ġifiri t-fajla tajlu kemm minn seksi għedha ħadna għod. Iġifieri xem f'dawk il-karti. Mela, ħan spiegalkom. mela. ħan qasmu l-karti. Da jismu Ismaħħa di. Mela, qassam Carlos. Ħan qasmu karti. Ħajkonna 5 karti kull wieħed. Sewwa. Ok? U inti tista' daw il-mistoqsijiet tagħmilhom il-kull minn hawn fuq il-mejda. Tażel mistoqsija u tistaqsija Jiġġa jaqbadni l-bart. Issa, jekk hemm isma' nisew, jekk ikun hemm mistoqsija li jagħmlu wielek ma tix twiġibha, tista' tieħu karta sewda. Sawa? Li was probably għar minna. Le, karta sewda Mhux tista' neċessarjament. pereżempju tgħidlek dawwara kontra xi ħadd ieħor, Eżatt. jew tixrobna aktar grok, fimt? Paritek, tippanikjarix, ta' U min irid il-karti d-dar, ġifira xi Ma parti. kontx menti li prepared li għadi. Ma nafx kif min jirbaħ mbagħad jindik għadni. Le, memx rep. Għat ma jirbaħ. Kulħadd ħajtleb. Katitle, Għax dik xfur oħob. terbaħ l-udjenza biss. L-udjenza terbaħ. Mela, u min jixtieq dal-karti xi tibbatuna ħafna messaġġi verżjoni aktar hot tal-parties. Iktar hot tal-parties. Admin, admin@taketwo.mt jew ibatuna messaġġ fuq Facebook. Iktar ħot minn daw. Iktar ħot minn daw. Dawn huma daqsxejn censored minħabba li għalissa. Mela. Nibnuh dan il-proġett. Cheers! Cheers. Najdu l-verità fejn. Għaddi mimlija. Dan huwa importanti ħafna. Verità biss. Iva, di. Il-verità u l-verità biss, guys. Thank you Fejn l-ħansa. il-verità.
Thank you l-ħansa ta' dan il-ram vera tajjeb, premium ram. Min hemm għadni ġejjin. Vera? Hemm il-kors kien. Tajjeb, mela Barcelo. Għax kita jagħmel kors Dominicano. kif tapprezza l-imbit. Bħal dak li qallu titkors biex. Aħna nagħmlulkom kors kif tapprezza r-ram. Issa taraw. Darba għamlu Sigla, l-kors sigla. full time management. Sigla tlaqna. Sigla tlaqna. Ħanibda jiena. Bil-platt, tikxef u tiddiskuti. Ismani. bar. Regola waħda għandna sewa. L-unika regola li għandna li nibda jiena. U jekk innotaj tajjeb dejjem il-Carlos issaqsi l-ewwel. Le, ħansaqsir il-Fabian l-ewwel. Iktar ma jafx Fih, sawtu. Iktar ma jafx ħanibda minn. Sawtu għax-xifla. Tlaqna. So, int mizzewweġ, u xe? Mela. Issa, mux bil-forsa għandax taqsam mal-mara di. Tista tkun ma' kull mara. Ġaħġellidni. Le, għax il-passat, u. Eżatt. Storja memorabli ta' flirt jew seduzzjoni. Mela. Bisi darba kelli. Mux diffiċli. Kellek Le, ħafna. fissa serid niftakar. Kellek Ma ħafna, kellix dibi? ħafna ta' Flirt, mint kont flirt jew le? Jiflirt jew miegħek jew tiflirt janti? Le, mi jgħizgu li le. Le, int kont tiflirt ja? Għara, jina Insomma, naħseb ta' kienu jridu jisiru jafuni. Zom, ma xawnek għaw xaħat jisu jaf, ġajdinna kif. Ftit nafu. Ftit, ja, Ma tantx nafu. Ftit. Ma tantx nafu l-Fabian. In action. Fl-azzjoni. Imma kont nissorprendi ruħi. Il-ftit li kont nkun miegħu it-tfajliet. Alla jbierek, eh? Naħseb, niprofa niftakar. Għalix kont sorprendi ruħek, ma tistanix minn Le, mux, sinċerament. karizma. Le, għandu kollox. Eh. Imma xanka kien f'perjodi minnhom kien f'relazzjoni. U xorta kienu jġu U tfajl. kien joqgħod Bilgħal. lura. Ma xorta kont ninnota. Iriduh. F'dal-kassi qed nirreferi għal barranin. Barranin. Konna nkunu xi korsi. Il-barranin kienu jriduk. United Nations. Il-waqt morru li jem l-ewel. L-ewel karta. Għastafeħa morrulek. Isma, mela titnejdlek. Ejdina bl-istorja ta' meta mort il-Messiku. Dik jaf. Għax dik teqba ma teqba. Ejdini. Tal-Messiku, Fakkar. Imma daqawija wis, jindi jirrakkontaw immutu. Fakkari, eja. Ejja. Xadni għanna safu l-mistoqsija debri, għax mux ma rriċew weġiba, ma niftakar. Ismaħħa, tiffitja zaħt. Seduzzjoni. Mela, ibda, id-dumx. Mela, le, li, għanna profu mandumx. Ok. Le, di kont kors fuq il-ġurnalizmu l-Amerika, tistidnek l-ambasċata, zera serju da. U għaw ġifiri mal-gbarat u għek juhduk il-White House u għaffarietek. U da ovvjament ikun hemm ġurnalist mid-dinja kollha. Ġurnalist minn kull pajjiż tad-dinja. U tibda fl-imkien, insomma, biex ma ntawwarx u bat tinqasmu. Tibda skont il-kontinent. U da kellna tliet ġimgħat, ġifieri, induru skont il-kontinent. Sewa. Induru x'ismu stati differenti, u mbagħad fl-aħħar niltaqgħu New York kollha. U insomma, iltqajt ma' din il-ġurnalista. Ma tantx sajt inkellem, għax din il-Messuk ma nafx titkellem. Ma kienet oġbitek. Gustuża. Oġbitni. Kien hemm eye contact. Oġbitni. Jew, kien hemm eye contact. Immaġinek oġbitu. Le kollox kien. Le minna ħata. Madonna, Sara oġbitu. Tajjeb, kollox. Full contact sport, Abigail kien. Full contact. Kif ħareġ? Ġurnalizmu investigattiv. Da għabdiċ l-istoria. Għadda ma bdiċ. Alright, għajdin, nisimaw. Mela, bi ma reċentaw, għallu baddi, insomma, satej wara l-tqajna. Le, bdejna nsuru nafu xurxin billi nipruvaw nitkelmu, ma di ma kienx taf kelma. Si, kaliente, wek. Kaliente. Bl-Inglis. Għalax kelma jazel kaliente. Bl-Inglis. Stenna, Mucho caliente. Kaliente jfisser sħun. Eżatt. U di, ma kienx hemm ċans biex ikun hemm avvanzi kbar, għaliex satej wara
ħatitilqu. Kalla l-flight l-ura. Il-listi, Jien nara. ħajġit 3 ijiem oħra New York. Kelkom 2 hours biss. Mela, letteralment. Lew, li titla tippakja. U Ok. inti tlajt magħha. So, ovvjament, jiena bqajt 3 ijiem New York hemmhekk. Waħdek. Waħd, le, xorta kont ħankun Imma waħdi. telqitlek di. Di telqet. Alright. Sibta tlajt magħha u ġara xi ħaġa waqt qed tippakja. Telqet. Xej, ma mintu xej. Ma ġara xej waqt fl-axħar satej. Le. Xej, raqas bewsa. Le, Bewsa. xej. Bewsa pakjatu Bewsa telqet. pakkjatu telqet. Imma qalbi kienet diġà. Maqsuma. Istra. Ġasir dinħobba. Tridu tifmu bil-vokabolarju tassi u kaljente. Urġi ma kienet titkellem. Insomma, Jizzawu. jiena għadni New York, insomma. Inti sirt ħobb malajja, dagetti. Mux għax jissir tħobb, teġ daħna You naħseb. get a text. Imma dik Oh, kienet you're so sweet. imma kienet partikolari u din mara Isma di. probabbilment. Insomma, dak li 30 New York, li kont inni pjanek, tipo 30 waħd wara l-speċjal da. U kollha kienu telqu, tipo naħseb jien biss id-deċidejt nibqa' 30 oħra. U kont qatt f'hostel għamilt il-ħbib wieħed Ċiniż qatt merġajt rajtu f'ħajti konna noħorġu nagħmlu l-ikbar irjieri. Imma hekk tipo. Taħseb fija, taħseb fija. Tipo ma narax nies oħra. Il-lis, bil-Malti, sorry, 30 fottitom lok bil-Malti. Ekku. Dik hija qabatu għajda. Ġejt lura Malta, dib għajna ġifieri, di tinsixxi naħseb għaddi bil-ħin it-time zones tal-xismu fuq il-mobile. Għan iċċekkja, għax daw jibqgħu hemmhekk. Isma' għamilule. Ta' kull post li mort, Għamilule. Da bħalissa, dejjem lura, ikunu xi xarsijat lura. So di nagħmel xi nofs il-lejn nitkellem magħha kuljum u hekk. U mbagħad ifhimni qed ra. Fil-miliet niġi l-Messiku u di ma rridx temmen. Alright. Qed niġi biex inkomplu fejn ħallejna. Wara satej. Ġifiri ħabba satej, ma ħabba. Mar il-Messiku. Mela. Mela, Dik Imma il-kbira. li ma kontx Dik naf. l-istorja, Li ma Di, kontx le, naf, dik le ma l-istorja fej. ġejja. Għada ġejja. ġejja. Jien ma kontx naf fejn toqgħoddi. Mela, daqas reġun m'għandekx city xej. Jien didi għalt li Kuljakan. Ok. Jekk rajtu Narkos, Aha. tafu x'inhu Kuljakan. Ma rajtu ma Xi sej. ghetto ta' vera. Kuljakan huwa l-Mekka ta' El Chapo. Dak iż-żmien El Chapo kien għadu maħrub. Oh my god. Insomma, jaqbad da 17 sija flights. Illallo. Xinna sal-airport id-disa jew ma nsibix. Ma kienet tifla so. Qalbek tħabbat waqt il-flight, għax ħadd Kollox ma ħadar ħabba, ma konċa fejħan orqot. Kollox. U tinsiex! U tinsiex! Jien ma nafx! Jien tinsiex issaqsu nix kontu tiddiskutu. Għax da ovvjament bil-Google Xej. Translate konna nitkellem. Għax di oħra ta' How romantic. Wasalt ġiet għalija ma' kuġinta. Għalt li għal inta ħatorqot għand kuġinti. Li di kuġinta ġifieri kull lejl b'xi raġel differenti. Għalt li inti jemmek fil-kamra taħħa, għalt li għax da missieri ovvjament daw tal-knisja ħafna, għalt li ovvjament inti għal missieri ġejt tistudja l-edukazzjoni u ġejt tara l-kultura. Alright, Għalt li ok. xi darba ħatiltaqa' Rajt miegħu. tal-kultura, m'għandix dubju. Mhux hekk. Mhux hekk. U insomma, u dak li għaxarti jiem, hemmhekk, ovvjament għand il-kuġina. Ma għamil ta' fil-sens ma di. Bat rajt il-kultura. Il-kultura. Ja marra. Dak kien il-Christmas il-qajt mal-familja kollha. Xi mitruħ Messikan f'del familja niltaqa' waħdhom għax daw ngħidlek il-familja mitruħ niltaqa' magħhom wieħed inagħmel il-pinjata jiena x'il-guest minn Malta ma jafu Italja! Italja! Ma jafux fejna Malta. U insomma, kien hemm il-ġurnata fejn laqatni ma' missiera bdejn ngħidlu, ovvjament laqatna missiera dawn ma jafux kelma bl-Ingliż. Again, ma tafx kelma bl-Ingliż U insir. m'għandux idea x'qed tagħmel ma' binta, ma' bintu. Mhux hekk, le, da, just Da minn għajna għalek. jiena ġurnalist u hekk. Insomma, da, mat morn eżempju Mazatlan, da Mazatlan huwa xar wara qabdu l-El Chapo hemmhekk il-maħrub it-tielet darba. Alright, alright. Imma di l-erja tagħha kienet basically u meta konna nsdajin kelli di kuġinta tatni karozza morna ġbarni għamin ximkien u kont insuq. Għax dirt inwassal għad-dar, jien nisna f'relazzjoni dawla ċartijiem. Inwassal għad-dar, torqot jien mmur l-ura għad-dar. Għand kuġinta. Għand kuġinta. Jaħasra, sweet. U di, da hemmhekk kullim kien roadblocks. Da hemmhekk ħotta, kull jakan huwa l-post fejdu lek tersaq xlem.
Unti għatem. Kull warning. Fin-nofs. L-istri. Kull jakan, jien, sadak izmin narkos kadu maħarriċ. Ma kellekx idea, ma kellekx idea. Iġi tara narkos kull kim, kull jakan. U da fil-roadblocks waqfuni tipo ġattamela u jien nipprova nitkellem. Nispiegaw li kull ma kienet ċi temmini drive, tipo ma mill-mosta saħattar. Imma kullim kien roadblocks, għadda nqum bil-lej nisma l-isparar. Il-Madonna. ċekkej narkos, Umbat, kif spiċċat l-istorja. Le, bat ma spiċċaċ, mu bat ifimni. Li-mħabba komplet tikber. Komplet tikber. Ġibqajt maħħa. Un-bat għattila l-Easter Malta. Ok. Għalla stila l-flajtu kollox, għax da ovvjament il-pag emmek minimum wage. Wow. l-istri, Kont hobba ta' vera. Daqat ma ħarġet minn emmek, iġi minn Messiku, ma darba li ħarġet biex ġet Malta. U biex marret l-Amerika. U biex ħarġet l-Amerika. U biex ħarġet il-viza, ovvjament mill-Messiku, kienet ta' melek. Insomma, ġet Malta, dawar tal-kultura ta' Maltija. Il-kultura kollha. Il-kultura kollha dawar. Mbagħad ovvjament il-flajt biex tmur għal-Messiku, jrid taqbdu minn Ruma, l raħat ta' tara l-Papa. Ukoll. Mela, għodet missira għalti la-mur Urija l-Papa. Il-Papa. Il-missira għaltlu, ħadni nara l-Papa. Fajnej missira sin-qaddis. Għadda tal-Papa. Propri għal dettejtu. Xammur nara l-baklu tal-Papa. Għax kienes li kont abbati. Kon ħanajdlek il-blandu. Umbat kif spiċċat din l-istorja. Batter l-ura. Dak il-xena tal-eskalator Ja, tibkix, nizel. Madonna. Le, bid-dak nibki. Dik il-xena tal-eskalator nizel għek. U tajdi U isma, inti? daqat ma ħanerġa nara fħajti. Kont taf? U bati fimni kem tistaddu. Mux ekku. Mor darba jien, ċed darba jien. Eżattu. Kienet il-mota u ġetta qalbi jew le? Ejwa ta. Le. Ma għox tikkonsidra tam tmur tibqem. U tamel ħajtek Jien kont qed naħseb li ħajitla, Kienem, Eżatt, jina vera post li oġobni ġifiri. Imma mħabba kienet di kultura. ġifiri, kont ħobba din mara. Kont lesti li tikkonsidra din ħaġa inti. Ejwa ta' konsidrajta. Nistra, rajt. Un battali Konsidrajta. Ma kellix kukke bizzejja naħseb. Kem kellek żmien dak iż-żmien? Kadu zaħna. 24. Eżatt, kont għadek da Stra tal-ġen. Le, naqrikbar. Tal-ġen. Imma xismu. Jina Jina nina ma l-esperienza nejx. ħafna l-tana, estra. Indik li Ejwa, umma simili ħafna. Għaxinti għavoli ma tkellimx ħafna maħħa, ma bifdit li kellimta. Naħseb għax huma naħseb kulturalment huma Le simili ħafna. Latini, I mean Eżatt. Spanja, Messiku. Relaxed ħafna, ġifiri. U hemmhekk ovvjament matul il-ġurnata kont immur eżempju fej xogħol tagħha u niltaqa' ma' nies jew jinnaf ma' nies li kienu ħbib tagħha hekk. Il-kultura vera sabiħ, ġifiri aħpart iċ-ċajt issa, il-pajjiż. Le, ma Messiku sabiħ. Kaljente, very warm. Kaljenta dejjem hemm, Tem? Sħana ajwa. Hemmhekk mhux naħseb tropiku. U bat meta tkun kessa, ma le bħala pajis, ġifiri. Sabiħ. Għajfu li U El-Chapo qatt ma Għajdi li tqednijaw. tmurux, le, ma le ġi safe houses, ġiġalba minnu, għalt li safe houses, għandu safe house warajna. El Chapo. Iwa. Ok, proset, well done. Nice. Intimist. Nista norik fuq Google Maps King of the fejn South. Fabian Intimist. Nista Ejja, fejb. Imma di kienet twila. Tajba kienet. Tajjeb, relax. Di, ara, di kita xejna mill-ilu, għax ma kienx jeżisti. Mus post ettorjom li, Alright. Di tajba. Di tajba kitu. Ija, kammet fuq. Di ma nafi. Tati fit-teġ biex jara Għandi xizzatik. erba' Tajba tajbin, l-kitu, ma. għandi erba' tajbin. Roġobni, irrit nkun nafina, irrit nkun naf. Ħanara. L-aktar post-riskjus fejn għamilt is-sess. Ki damiko li l-iktar post. Signori, kif demiko li ħedinna l-aktar post riskju fej għamil Tajli fil-kamra ta' sodda, Fuq nix fuq l-karti. Hemm żewġ postijiet eh? mhux normali laqat dana. Waħda minnhom mhux sess kien U hija. just Kważi, wasalna. kien f'lejlet l-ewwel tas-sena u naħseb ħajrelataw ħafna nies miegħi min huwa min naħat tan-naħat isfel ta' Malta
kien hemm post fejn ir-Renella fejn il-film studios. You're right, dak il-parking ngħidu. Imma kien iktar minn parking, kien qed tidħol għal pissiġar. U tiġi kważi tipparkja l-karozza u tiġi bil-veduta tal-baħar tara l-port il-kbir. Sabi. U da flejlet l-ewwel tas-sena kont naħseb kelli xi tfajla, nimmaġina dak iż-żmien. Nispera. Kien hemm xi eżatt. Għax għandek għażlit stram. Insejt minn kien. Jew kien waħdu. Għax kont waħda għażlit stram. ħana parentesi. Ħana parentesi, għax ma tantx kelli tfajliet. Kelli xi 5 ma kelli. Eżatt. Bil-marab kollox ta. Naħseb anke inqas. How sweet. U di kienet tfajl, qed nipprova niftakar min kienet, u morna lejlet l-ewwel tas-sena jisna hekk tipo konna nazar. Is-Santa Marija minn 6 karozzi parkjati. F'daqqa il-ħin xħina din hekk fuq xulxin nitbowsu. Nisma' ħoss mat-tieqa. Għamilli hekk. Pulizija. U għet id-bewsu ma biss. Nitbowsu konna. Laqas ġifiri neżaċ Tafx għalli niżilt it-tieqa? Ma konni xejn ta' konna mlibsin u kollox. Ir-reversi uħroġ li minnaw. Għala. Xidwejja. Ridikola. Imtat postijiet il-pulizija fl-ewwel tas-sena ġiem ma' Santa Marija. Dak probabilment kien inrabjata għana l-ewwel tas-sena. Ma kienx għal ma kont għadni xejn, kont għadni żgħir. U mbagħad darba minnhom kont sejjer in-naħa taħt is-salib tal-olja l-Girgenti, mhux żona li tant nifrekwenta, imma konna sejrin u kien hemm malqa kien il-ħadd wara nofsinhar u niftakar li konna tħanna wara l-ħajta sejjieħ taħt is-salib tal-olja. Wara nofsinhar? Wara nofsinhar, il-ħadd wara nofsinhar. Taħt is-salib tal-olja. Taħt is-salib tal-olja. Sabiħa di, sabiħa. Ma bżajċ, għax hekk l-ambjent kien sabiħ kienet isa nibdiet nizla x-xemx. ħassejta. U tfajna jisna xoqaw jisna hekk kutra żgħira mal-art kienet fil-bagol tal-karozza. How sweet. U kienet waħda. Helwa, romantika. Waħda ta' malajr. Sabiħa. Għaw jien għandu waħda. Ejdenna. Teatru Manuel. Għawajja Santa Marija. Il-Teatru Manuel. Ma nafix di. Għaxan bisom kmama. Għara fejbin kif sar. Bisom kmama il-maġnub fejn ikunem taf kif fejn. Changing rooms. Le, fejn ikunem Il-boxes. il-boxes, imbatum il-kmama risu. Ija, għanda raġun. Kienet rehearsal. Kienet rehearsal, kont naw rehearsal, għalma kien vojt il-teatru, kien sabiħa. Helwa kien. La darba li jmiss nitħol Very il-Manuel. romantic, very romantic. Taħseb fija. Eta wek, għara naħseb. Issa kull darba li ħammorru t-teatru. Tajt Tajt din il-kamra. Miguel Massi. Ejdenna tijak issa. Jien. Ejja. Anki inta tajdina tijak. Ma provajet il-mistoqsija mux għarra, jiena naħseb liktar Post-Trump. post-Trump. Jek naf taġi, jek niprofaw. Tipprova jkun. Vera? F'nofs triq. F'nofs triq. Fit-tlita fil-ħodu. U inti? Parket il-karozza f'nofs. La dira naħseb ta' La dira? Fuq il-beach? ma ovvjament xi sadita fil-ħodu. Very sweet. Nice, Very nice, nice. nice. Isma, daw affarijiet zbita. Daw Daw inkella ma teħx. Daw l-isbaħ. Daw memorji zbiħu. Limna la tkun għamiltom. Eżatt. Vera. U jalla nibqaw namluhom. Per eżempju, ma tanċat fadal, nista kbir. Fil-fatt, vera, jien noqgħod naħseb hekk fuq iż-żożija. Fuq iż-żożija ma tantx għamilt minnhom. Għax per eżempju sħabi kienu jagħmlu kont imur barbecue magħhom per eżempju. Niftakar hekk xena partikolari bir-Żabbuġa. U kif qed jgħid Fabian, bajja tkun għalina hekk wara xi nofs il-lejl, ikun hemm il-pedal boats ipparkjati fejn xulxin f'nofs il-bajja u sħabi jaqbdu ma' xi tfajliet u jmorru jinnamraw wara l-pedal boats. U jew waħdi laqas ma' dak iż-żmien ma kellna. U kont nismagħhom tipu għaddejjin u hekk. U jien nibda nitra dawk x'gostet jien. Int kont kwiet. Fil-bahar. Kelkom ċans Fil-bahar. Naħseb nilagħbu l-futbol. Jew naħseb La tkun la dira, oh. Sabiħa. Fil-bahar. Għamilta fil-bahar. Le, imma. Għadak fit-ċans. Nissuġġerilek għamla fil-bahar. Għadak fit-ċans. Naf, imma darba f'Santa Marija niftakar tfajl li kella l-birthday f'Santa Marija u f'Santa Marija konna morna l-bahar.
Sabiħa. Le, konna morna l-bahar. Ma konna morna l-bahar Kien imma mar il-baħar. kien hemm kontatt fiżiku ma mhux komplet. Eżatt, Sabiħ, alright. fil-bahar sabiħ. Fejbin inti mis-sek Le, naħseb. le, fejbin. Ma kit. Jien tajt għal-kitu. Isma, tħabtuġ mal-mejda, xa Għandi waħda Sorry, nixtieq. Nilso. Specialment Għandi kit, waħda, għalu li. għandi waħda, all right. Etaħabba. Għandi waħda, vera jiena. Għandi waħda. Għalmi. Għadbat ritratti mela, ħanibda nista' nagħmel għal-tlieta Le, tittasa xi ħadd. Mela ħanibda għal-Abigail. Għadbat ritratti mqarbin. Interessanti insaqsi għal-Abigail. Għandi kurzità, Anka lilek imma Le, l-Abigail. ritratti tipo xie zejza barra u ekle. Xej. Le, għax ma nafdax, Eżatt. Qatt ma batt il-ħadd. Le. Mela tajjeb. Pero per eżempju ġili għamilt video call, u forsi jikxif xinaqa, zaħira. Imma Video call. għax video call isuna Ma anqas laqas. possibli li ħaj rekordjak. Istra. Mus se rekordjak jek mandu xeħsib li għadda pita da jfottik, imma ritrat jibqa għandu. U jek Mela. tweġġaw jaff fottik umbat. Avoni jgħas ma kont ma dawk it-tip ta' nies, Ma imma ma trik li tistax tagħmel- tajt xiġri. it-trik li ma tibax wiċċek, tibat il-tat timqareb u mhux tużaw wiċċek. Ek. Mbagħad jekk jgħid li inti tgħidu li hemmhekk mixin. Eżatt. Nimmaġina, Ġivir inti qed tinkoraġġini nibat ritrat Dej, imqarri. meta bat jiena u jiena qatta. Mużax wiċċu. Jiena ma użax wiċċi tajt mhux hekk. Miġnun. Ifem mara aktar tista' tibbat għax raġel xeqbat jibat. Jew ġieli bat untom. Le, ma niftakarx, Jiena le. għalhekk għax jiena qatt ma niftakar li jibgħat ritratti Wara mqarbin. ġejt tidu jibgħat. Imma llum il-ġurnata. Eżatt, ir-raġel xħajba. M'għandix Jgħidulek ja. kontra jekk jagħmluha mija prattika normali. Prattika normali, l-lum Le, le, ġurnata perint iva. l-lum. Illum kważi jekk ma tagħmilix jisek Għax recent li bil-Malti kelli bla disku- kukki. Eħe. Le, apparently it's very Common. common. Eħe. Isu- Istra. Yes. Isu bħal fi żmienek ma Ħallu tibat itra. Inta u tuqgħod penġi. Lil pen friend. Benji, Benji, jew tagħmel il-lipstick. U tisprejja naqafwiha. Istra. Vera. Ċiħlew kemm konna Halloween. Le, ma le. Qatt ma milta. Le, dik, forsi Inti Karlo sisa kammilta. Waqt video. Iva, qal. Lejna. Ma ħeba. Ma morix wiċċu. Ma wiċċu qatt u ma tara. Isma, tu bifen Ma nasab xillu kulħadd tibat? m'għandux xi. Ħanajda kif għat l-aħħar darba jekk inti tibatlek, u mbagħad inti ma tibatx. Isek mhux qed tafda. Allora jifħat kompli tibni Eżatt. U daw ġerment jiġru meta tibda, meta tkun ilek 6 xhur u Lejn naħseb it's very risky li tibat wiċċek speċjalment. ġifieri. Naħseb li jridu joqogħdu ħafna attenti. Mela. Carlos, inti sakemm tarsa ħan ringrazzjana għal l-sponsors. Ara minn ħasaqsija wkoll, Carlos. Mela nirringrazzja lil Jien għandu Ultimate waħda. tal-Magna tal-Kafe li Il-kit dejjem. ħansasija jiena. Carlos, għalli ġem titkellem fuq meta nagħmel Għax jiena vera sponsor. persuna Dejjem. disrispettuża li. Dejjem. Jien għandi mission. Għamilhom inti ħana niftakarhomx. Lejn ma niftakarx, ma tafx li għandi memoria Ultimate hopeless. għas-support Tanaġa. tagħhom. Sorry, Ultimate, qasma jħallini ngħidha fuq, jitkellem fuq, sorry. Thank you, Matthew tal-Magna tal-Kafe tal-ġens, għamlukom kafe tal-Ultimate Nizzartajna. tal-bliħ, guys. Nokla għad-dizin tal-logo tal-cards, grazzi ħafna Customize Nation li printja għomna daw il-cards u Customize Nation dejjem hemm biex jgħinuna. OK Home Il-fil vera tal-Amara sabiħa. tal-ġen, sabiħu. Nice. VCT għaddaw l-ukoll dejjem jgħinuna, CMYK għal-PVC Boards, Josef We Love You u Hansa tal- Ta' dan il-ram. Ram. Nisir tajb ħafna. Imma ħassaqsi Carlos. Bħala għal-kit ħansaqsi. Alright. Kit, irrit inkun naf. Personalità esklusina sewa. Maltija biex tqatta l-lejl magħha. L-aħħar li l-bujġu btajn ġobitni fit trouble biex kun taf dal-ħagġa. Ħafna. Imma tittimmaġina m'intix miż-żewġ. Personalità, ovvjament, u. Li kieku Li kieku kellek, tipo, kellek, bil-fors, ikollok, kellek, ikollok, kien Immaġina ikollok. biex issalva l-Malta kollha tittamel din il-lejs. Ek taħseb. Mela, azzjoni altruista. Fej, binti li taf li ftit, tejni. Le, ħajjenu. Le, jħseb dak kon naf fejħat, ma. Kont taf ħammur. Le, għaxinti il-problema li il-karattru wis probabli ġbdek u forsi għax ikollok fimt. Xinis li ħdimt maħħom. ċaħad karattru Naħseb ħedda. Vera, jiri għodu jċemplu li jgħidu li inti ma dik il-prezentatriċi taħdem. Jien jgħidu ma kolħat naħdem, mandi problema maħat. Imma f'dak kas minn titkellmu li taħdem. Le, Le, iwa, ma. Biex Imma le, jien naħseb il-prime attraction tijaw ċaħat tkun. jattira, Għax ġajafom. Eżatt. eħe? Ħalli prova nevi tamela nis li ħdimt magħhom. Għarre.
Għax professjonalment. ċaħat li jattirak, eħeja. Jattirani. Personalità Maltija. Trikki vera, no? Santa Marija. Vera, Turki, għaw ħafna nisa attrajenti, imma. Imma tafli, Imma tafli, per eżempju, aħna aħna għanna sħabna u jibatunna, per eżempju, mux fċet ta' l-boys. Il-lajs di kemm ħelwa. U jgħidu li, isma, dik, kara dik. Ngħidilhom ma tantx tolqot nitajjena. Vera. U dik, imma la, ta' mux naturali dek bizzejiet, ma nara xew għenti, kalla issa tgħidu bejja toqgħod Imma tidħol maġina, l-affarijiet. imma maġina biex issalva l-Malta kollha, Għandek bżonn tagħmel sakrifiċċju kbir kit. fimt? U tażel personalità Maltija biex tqattali l-magħha. U Alexi ħatajlek fakit ħansalvaw il-Malta, tipo. Fakit ħansalvaw Ma naħsibx li Alexia tajdu. Għandi dubju qawwi. Dinja parallela. Li Mrs. Keat ħatajlu hekk. Le, f'dinja parallela fejn laqwa mara fajnej Keat ma teżistix. Diffiċli, vera. Tażillu waħda. Għażillu waħda. Le, ma Għalek sekond, iber- ma Għanejdlu jmur, meta kien zaħir jenna, forsi xaħat meta kien zaħir. Meta kon zaħir, kem ċat fanzja. Għal meta jen konna l eżempju sma teacher tal-geography, per eżempju. Le, ma personalità. Personalità Iwa, le, Maltija. għalek, għal dak iż-żmien, fimt? Imma għalik probabbilment it-teacher tal-geography kienet personalità. U le, meta kon, le, ma, eżatt, meta tkun zaħir. Jinkelli teacher tal-geography personalità. Personalità Maltija tnajdu. Eżatt. Celebrity. Personalità Maltija. Ejja ħalli m'għandhomx. Kantanti, prezentatriċi, prezentaturi, atturi. Stra. Ara, ma nafix. Fid-dinja tal-sport. Ma nafix. U kważi qatt ma kellimta. Tfajla hekk li naħseb kieku ngħid, ara di interessanti, u naħseb li ma tkunx xi ħaġa ħażina jekk tkun tispiċċa id-dinja u tispiċċa magħha. Maxine Patch. Maxine Patch. Iwa. Il-kantanta. Ovvjament tuħux l-età, Ovvjament tuħux l-età. Kemm għandha mela di? Għax zaħira. Għadha Imma żgħira. ħelwa, proset. Vera U ħelwa. naf nisoħra jfanzjawa. Vera ħelwa. Maxine Patch, ok. nice. Musa nikxef min, ma naf. Għandha personalità. U personalità li nara li fl-istess waqt hija li wkoll. Ħafna. Ma nafx kif nista' npoġġiha. U f'dinja fejn hawn ħafna hekk jisu ma nafx. Vera. Nis Mingħajr ma mhux noffendi, umli. mingħajr ma noffendi. Ħafna parisċenza. Iva. Eżatt, ego, Inti poġġejt parisċenza u hekk. Hekk Vera. naħseb she stands out. Ma xillum By being humble. Somehow. Yeah, that's nice. that's a very nice good answer. Għandha personalità sabiħa. Vera. I love it. Nice, nice. Your proset. turn, Keat. Issa Il-Lestrina. Patti għal Carlos, eh? Carlos. Taf kemm domt, ħlejt nofs programm biex għamil dali. Ħaqni. Di ma nafx ma ħansaqsija l-Abigail. Li. Ma nafx. Għax il-mistoqsija. Għalhekk inħobbu dan Intrigatni il-mistoqsija. Tlaqna. Il-kummedja għandha tkun politikament korretta. Wow, this is a good question. Libna. Proset. Guys, we went into the next gear. Tlaqna. Vera jibsa madonna. Daf jaffirġa jkun il-revival ta' xaraban, kej. Tlaqna. Abigail, il-kommedja għandha tkun politikament korretta. Of minds istra. Mela, jien vera t-niddejja li għedim f-soċieta fejn ma tistax titkellem għax toffendi. Dik qed tiddejjaqni ħafna. Għart, ġifiri, dil cancel culture, u ma tistax titkellem kif tit, tiddejjaqni. U għal dik raġuni nemmen li għanna bżon kummedja li tista' tajt li trid u jekk hemm bżonn tweġġa u li ma tkunx korretta u tkun kemm jista' jkun trasgressiva. Fl-istess ħin istra li tweġġa. Fimt? Emma l-fejn. Imma meta tgħid tweġġa. Meta tgħid tweġġa, x'jiġifieri tweġġa? xiex. Eżatt. Per eżempju, naf ċajta bil-mart, per eżempju, jien għaddeja minn marda. Ma fl-istess ħin huwa tajjeb anka jekk jien għaddej. Per eżempju, jien għamil żmien imbati generalized anxiety disorder, ġifieri għamilt sena, ngħidu għamilt 3 xhur ma nistax noħroġ mid-dar u dejjem xi ħadd miegħi. Sewwa, kont gravi mawx, tipo 20 panic attacks a day, really bad. Però naħseb meta konna ra kommedja li qed titnejjek b'nisek, kienet tgħinni lili. Ma kienx tweġġani. Kienet tgħinni għax anke turik li hemm nies oħra li jafu fuq dil-ħaġa u we can make light of it, mhix l-ikbar diżastru li xorta hemm il-ħajja fil-font ta' dan. Taf kif x'taħseb inti? Bħal di ta' Charlie Hebdo, per eżempju, stradika, per eżempju, jiena għanna taġġa ta' Charlie Hebdo, kont
Dejna. Ġeswi Charlie u ħafna affarijiet minn daw, imma mbagħad kien hemm qalli. Kien hemm ġab l-argument, isma' da għalihom huwa Alla. U it's very painful for them. Like they're living in a, per esempio, in a war zone or in like they're living under very Jiena l-lajn tiegħi you know jkun. Però Charlie Hebdo mhix kummedja. Eżatt, dik Le, jiena satira. il-lajn tiegħi naħseb Charlie Hebdo kellhom intenzjoni li jweġġa'. Eżatt, dik hi differenza. Jien naħseb inti jekk tagħmel x'ismu. Jiena minix M'għandekx intenzjoni li tweġġani. jiena persona stand-up comedy u għettajt xi ħaġa vera inċiżiva. imma Charlie, le ma sekonda. Imma l-intenzjoni again u hemmhekk fejn il-problema lin-nies kif ħajamluha, ġifieri jekk jiena etta b'intenzjoni sempliċement biex indaħħaq, mhux biex iweġġa'. Eżatt. Imma again il-persuna l-oħra pereżempju kif ma nafx kif ħajħodha. Mhux hekk. Jiġifieri jien hemmhekk Charlie Hebdo il-ħsib kien differenti. Jiena li Charlie Hebdo is too much. Qed nkun Jiġifieri hemmhekk aħed tkun qed taqbes. too wis. Mhux hekk. Inti jekk inti għandek, jekk inti taf illi għandhom reliġjon. Again, ma kienx tu maċi twassal għal dak li wassal. Eżatt, le. Dak li ġralhom Charlie Hebdo kien ħażin. Kulħadd jaqbel fuqha, ngħidu l-verità. Jekk inti taf li jiena dil ħaġa tweġġani, hemm mod kif tiċċajtu, hemm mod kif Imma tiċċajta. mbagħad ħatoqgħod attent għal kulħadd, Le, imma sekonda. Di bħal per eżempju, naf li Pandora's Box, imma bħal gender pronouns per eżempju. Nista' niċċajta bihom. Jew jekk inti tiġi office mela ma nistax. Ħanajdek dak huwa argument bħalissa fil-komunità li tal-stand-up comedians kulħadd jitkellem fuq għadex kulħadd jibża jgħid. Min se jaqtaħħa l-linja? Min se jgħid hemmhekk tweġġa'. Jien tkun Mela, avviż. Jew Jiġifieri, kollox jew xejn naħseb jien. jekk jiena naf li ħammur għal play li dak bħal meta jisma' jafżaw hawn l-strobe lights biex Imma l-lum il-ġurnata fuq social media. di tista' tweġġak. Imma fuq social media. Jew di ħad tweġġak. Imma fuq social media ħadd tladil. Fimt daw stand-up comedians. Imma You're gonna come across it. It's really hard. Ma jiena ma tfejn tidħol social media. Aha. Hemmhekk Issue. għandi issue. fil-ma sens. Li jiena mbagħad social media jara kulħadd illum. Ġi and anything. You think it should be controlled? Jew free. Free speech. Jiena naħseb l-opinjoni tiegħi hija di. Jien nibżam Ara. ikun, imma fl-istess nipprova naħseb. Mela, nipprova naħseb pereżempju anke dak li qed ngħid bħalissa, li jista' jkun qed jaraħ tifel ta' 10. Għax jiena easy li jaqbad il-mobile tifel eżempju, nipprova ma ħallix, ma jipprova jaqbdu. Imma dak huwa l-ġenitura li. Imma jekk tara. Eżatt. Guys, imma jekk tara l-istorja, inti l-istorja sewwa dejjem l-istess ħaġa. Mela toħroġ di ħaġa ġdida sewwa. Sakemm ma nsibu il-happy medium kif mela, zomma xirrit noqgħod attent biex nitkellem bil-Malti, ġinkredu qed naqlab Ingliż, mela. U ma tħabbat fuq il-mejda wkoll. Sakemm narfu kif nimmaniġjaw għad il-ħaġa, ħammorru estrem, ħammorru li uħor nattakkaw il-xurxin, fimt? Umbat fl-aħħar naslu f'punt fejn nibdew nifhmu. Social media ġdida f'Jamanta. Qed insibu ħafna Imma argumenti. l-kummedja ra kemila. Imma l-kummedja tevolvi ma' żminijiet. Iġifieri l-kummedja tan-1930s, il-1920s, il-1980s, illum Le, isma' kien hemm kummedja ħarxa ħafna, imma mhux bħalma llum ta'. Imma anke l-lingwaġġ. Le jien jekk il-kummedja tkun fl-ispazju tagħha, ġifieri jien ħallas tu ġejt it-teatru. Hemmhekk nasal li m'għandux ikun hemm barriers. Naqbel. Imma għaliex għandu jkun hemm barriers fuq social media. Min se jażilhom Min ħajażilhom dal-affarijiet? Min ħajdeċiedi? Jiena nifmek. Jiena naħseb ħanajlek kif saw wiġiba, ħanajlek kif. Kulħadd għandu responsabilità tiegħu Jiena naħseb. naħseb li ma nistgħux irdu nħallu freedom. Eżatt. Imma allura qed tgħid li m'għandux ikun hemm political correctness. Ħana sal għalija. Naħseb li ma nistgħux nagħmlu boundary u ngħidu we have to be politically correct għax min ħajażel what is politically correct. Exactly. X'inhu Però political correctness? għandna ninvestu f'edukazzjoni biex inti tkun taf kif tilqaħħad il-ħaġa. Jiġifieri tkun hemm equal education li daqskemm ħadd isma' ħadd tkun taf kif tilqaħħa u jien personalment meta niġi biex nikteb kommedja noqgħod attenta li bħala on a person. Second, Abigail. Personal choice, noqgħod attenta li ma nweġġax. Naqbel sa Ma ċertu sound punt. fair li ġejt nara. Għala, li mhux Li qatt attenta. Ħana li ma nweġġax. Ġi jekk jiena ġejt biex nara Imma sekonda, hemm tweġġa u tweġġa, hemm min iweġġa għax Alla ħarest missielu jaqbes fuqek.
Mbagħad hemm affarijiet li huma krudili. Per eżempju, aħna kellna dik Min jiddeċidi Aħna kellna dik it-tif. jekk inti super sensittiv u jekk immislek di ħatoħroġ għalija. U jiena minix super. Fis-sens, Nista' nagħti eżempju ċar. Xiġifieri Per eżempju, political aħna correctness. kellna tif ma' Gordon Manche ta' River of Love. big time. Issa, jiena ma naqbilx ma l-affarijiet li għamelu. Jiġifieri nħossni fi dritt li ngħaddi żmien Mhux ovvja. bl-ideoloġija tiegħu. U jekk qed tagħmel jekk qed tagħmel satira mhux għandek id-dritt, għandek id-dmir. Jekk inti satirist, Imma jekk xaħat satira. għaddej, jien naf minn xi divorzju vera traġiku li vera teweġġa, ma ħossi nista' ngħaddi żmien. Ma rridx ngħaddi żmien dik il-personalità li għaddejja minn dak id-divorzju li vera teweġġa. Ma sibx hemm ir-raġuni sakemm m'hemm xi ħaġa ta' prinċipju wara għal ħaġa li dajjot hemm ħaġa ħażina. Fimtni nattakka l-personal, fimtni? Li jiena bil-personal u bada mek għandix, ġifej tidħol personal. Imma Gordon Manche ġini nattakkaw personali. Imma ma naqblux ma l-ideoloġija tiegħu. Eżatt. Ma personali qatt ma rajta. Naddu żmien bih. Mhux personali fuq livell personali. Bnejna karattru fuq. Aħna nattak, mhux sekonda. ma Għax naħsibx. il-kelma nattakkaw hija jibsa. Aħna nattakkaw? il-Gordon Manche. Jien qatt ma rajta jħossu bħala. attakkat. Imma u jħossu attakkat. Allora, Ma jisma jiena jista' jkun ħossni attakkat għax tgħid li joħxu. U intatta, u jħossu attakkat, Eh, imma u jekk għandu inti dritt tħossu iħossu attakkat dik attakkat. affari tiegħek. Eżatt. Imma għaliex tħossuk attakkat. Fis-sens ta' jekk aħna qegħdin f'soċjetà, aħna il-problema tiġi llum inħossa ħafna għax ovvjament aħna jiena ħobb ħafna l-komedja, ħobb ħafna stand-up comedy. Issa argument, issa. Go. Killa komplinti. Issa, jekk inti ħadħossok attakkat u inti super sensitive, fl-istess ħin isek qed tagħmel x'qed tagħmel, isek qed tibni barriera madwarek, ma jmarsax immissek. Hemmhekk inti qed toħroġ inti persuna pubblika, timponi l-ideoloġija tiegħek fuq in-nies, u mbagħad jien ma nistax almenu niċċajta fuqha. U mbagħad ħaġa oħra men, qed tifhem x'qed ngħidlek. Issa, mela, reġimi dittatorjali, reliġjonijiet estremisti l-ewwel ħaġa li jagħmlu x'jagħmlu. Jalqulek ħalqek, jikkontrollaw dak li tajt, jaħarqu l-kodba, fimx, jekk ħanqodu sejrin hekk. Perikoluża ħafna. Jiena nemmen illi l-kummedja m'għandix tiġi imrażna bil-lista political Għandha correctness. tkun politikament korretta. Issa, Inti leġi. imma bad hemm fine line. X'inhi politically correct u x'mhuwiex. Imbagħad jekk inti qed tajt X'inhu inciting violence? Mela, per eżatt, eżempju? jekk inti qed tiċċajta mod, jekk inti qed tuża biex letteralment tkisser mod Mod ieħor. ieħor. Issa mbagħad dika Għax bl-istess argument ta' Manche, ejja ngħidu jiena għaddi naqra l-aħbarijiet. U pereżempju jiena waqt l-aħbarijiet tinnutaw li jiena ħanġib eżempju. Kont inħobb inteb għajnejja. U intom toħolqu karattru It-teb Bija. Bija. ta' parsi semmuh Demikelis, Kenna karattru. per eżempju, u titmelħu ma tkunux qed tgħidu Demikol, imma qed titmelħu Big. bid-difedz. U aħna nagħmlu għadik. Ejwa, Ħlaqna ħafna karattri hekk. hekk ma nħossniex office li Mhux tagħmluha. ovvja. Imma Jista' jista' jkun jista' ħadd jħossu mweġġa. Iva, Però ma dik dik, però imbagħad. però nista' ngħid xi ħaġa jiena naħseb li min iħossu mweġġa jaħdem fuq għax aħna qed ninnormalizzawha. Qed ngħidulek isma' this is not some big issue. Ma xi kultant ma Kulħadd jifhmux ta- xorta. Għax qed tgħix biha u tgħix U ma biha. hemmhekk fejn forsi, imma jgħin u bat tibda trażżan għax kull imkien ħassib xi Ma ħaġa. tistax trażżan, jew Ġex kieku ħatrażżan tgħid, jew le. isu għax jien u bat hemmhekk jekk tafu bat li vera tiweġġa xi ħadd, jekk dak kun Tatjani. Mbagħad inrażżan. Hemmhekk u bat ikolli naqra issues. Aħna, iva, you fejn bin Naqbel miegħek, imma sekonda. Ġiser aħna inġat li fuq is-sens f'ġurnalistiku, ġivina, ġili Imma differenti. Imma still line u naħseb Abigail u koll li naħseb tħallibni fl-iskola ta' Peppi li no, mux neċessar, u again, mu ħafna nisma jaqblux maħna, jien mux neċessarjament, ġifiri, jien darba kelli filmata uffiċjal għet jisawwa il-ġaħat. Imma jina eżint xħaniħu b'dak il-filmat, ġifiri, mela, għandek żewġ familji, għandek xaħat li s-sawat ma jsejġi xej iktar, u għandek familja li ħat kisser. Għax taxħat li sawwat. Ta' xaħat li sawat, ta' xaħat li ħajspiċċa bla xogħol. Imma sekonda. Le dak maħriġ. Imma inti qed titkellem imma ġurnaliżmu differenti, le? Le, ma Ma per eżempju, kull-medja, imma di interessanti Le, ma jiena għax da uffiċjal pubbliku. Emmek li issa jina Imma m'għandux ikun id-dbir tiegħi konsekwenza. kien li informajt b'dak li ġrat
Ma ħassejx li għandha tkun public. Għawek jien ma naqbilx miegħek. Straqsi. Mek hemm ħafna. Anzi, jien għamilta, jien darba dow li filmat fuq pendrive b'mod anonimu u kien filmat ta' 6 bouncers qed isawtu barrani, Paċeville, U ħriġtu u ovvjament spiċċajt ġurnata wara bil-karozza tiegħi. Kombinazzjoni. Kisru li l-karozza ġurnata wara. Imma different. Fis-sens, għax naħseb fil-pistol- kellek id-dmir toħorġu. Użgur, Dietna, that's what we're arguing. għax is-sabiħa li l-pulizija kienu jafu bih il-każ. Da ilu ta' ġieri. U ma kienux ħadu azzjoni. Isma' qatt U minn online. kien biex jipprova Lanċar. ikun hemm reazzjoni għaddi li dil-pendrive bil-filmat. Jien kont rajtu, kont staqsejt l-editur u l-superiori tiegħi, konna ħanda deċiżjoni li nxandruh, għamilna rapport il-pulizija u l-pulizija kienu konfermawna li kien tiġa hemm rapport fuq dak il-każ, u konna verifikajna li da vera, ma kienu għalunna li għadhom jinvestigaw, ħriġna l-filmat u l-għada arrestawhom. Diku. Le, ma. U tres u l-qorti. Le ħani, ma le. Imma għejn. Issa vera, bl-argument It needs to be the tiegħek, journalist. bl-argument tiegħek jiena f'dal każ 6 familji Imma dik jafa il-rest- fetwajtilhom il-dħul. Imma Dak l-aġir violenti, dik l-imġiba violenti, hija aċċettabbli fis-soċjetà? Jena, Naqbel. il-question kienet jek Skont nipublikax il-filmat, jiena xorta ittieħdu passi, ġibbat Imma tlajt ovvjament nixert, jekk tippubblika l-filmat, tlajt nixert, tfallex jilli ma xtaqx inkabbara to the Imma- extent li. Imma sekonda, Imma guys. nafu li Malta l-affarijiet, mhux Malta biss, once inti tippubblika l-affarijiet ħajsiru iktar. Għalek. Le, iktar. Naf, le, di fuq di pronti. tieħdu passi, imma, jienu bat kont tlajt nixert f'xismu. Stra interessanti. U koll. Imma kienem, issa għejn jaf kienem kazijiet oħra fej publikajt u zbaljajt, ġifiri. Imma dan kien kas li naf li niftakru kelli uxuż gbar. etiċi. Li anka jek tattilu wiċċu kien ħajjider. Jimma naħseb ma nafx intom Abigail Carlos, imma ma kontx nirrealizza kemm aħna li nkunu fil-medja u Fil-periklu. kemm mhux fil-periklu biss, imma kemm għandna X'responsabilità. Le, x'responsabilità. responsabilità kbira, veru. U jien U dal-każ. intom iktar. Għax intom ġurnalisti, intom. U għandek kas u koll. Aħna Darba. Xorta, Jien da ġrali fil-bidu tal-karriera, da ġrali fil-bidu tal-karriera, so l-lezzjoni ma l-ewwel tal-limta. Dal-każ ġrali fil-bidu ġifri kważi 20 sen ilu. Li ħriġt minn newsroom u nsib il-karozza mkisra sijat wara li ħriġt dal-filmat. U ħansaqsik xaġa bżajt. Mux ħanilek ma bżajt. Għax qed titkellem ifimni anka l-kelma meta tgħid 6 bouncers. 6 bouncers jiġifieri. Sit bouncers, bro. Ħajħassruk da. Ħajek ħastruk biex xabalituk. U kemm dom tibża? Ma naħsibx li ma domx ħafna, għax imbagħad resu l-qorti 3 ijiem wara. Imma tkun hemm tħares madwarek. Ma ġifieri llum jistgħu jafet jaraw missa da żmien. Imma żgur li ma dispjaċi tistax, forsi eżatt. li jagħmlu hekk. Mhux aġir aċċettabbli u aħna forsi dik l-uniku mhux arma li għandna, ma aħna li nistgħu niddefendu l-min dakin. Naħseb huwa dmir tagħna. Dak kien turist. Le, inti, you have to make sure li dik il-xaġa ma dix tiġri. Ġifiri, dik dejjem, ġifiri darba u kol, kena intervista ma' prostituta. Għaltin nesma da, kienu jiġu missirijiet, jiġu tfal maħħom. Mistra. We made sure li Ma terġax di ma dix taħdem. Di kienet deġa ma teħx taħdem, għax bat emmek ikollok obbligu li t-rapporta. Ma sa dak il-punt, għandek obbligu ma tikxif, għax ovvjament, kiku tikxef, ħat ma jiġi għabdak. Interessanti, isma' ħajkolli nbiddel mistoqsija. Ma nix ninsaqsi xaġa fejbin, pre-question. Nistaqsa xi ħaġa, min missu? Jiena. Mara fej, mhux jien suppost. Aħna mhux hekk mixin. Le, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hekk taħdem, hekk tibda fil-karti intar. Jiena nafa li 1, 2, U hija 3, 4. segedin. Jien hekk nafa. Fejbin, pre-question. Kellek iktar tfajli. Ħana millek naqra ta' Kellek iktar tfajli. Mela lik ukoll. ħabib tiegħi. Qed insaqsi mistoqsija l-fejbin. Som sekonda x'qed nibbondjaw. Jesus. We're born, qed nibbondjaw. kif għamel fejbi mal-Messikana. Eżatt, qed nibbondjaw fuq ir-ram, Kellek tfajli iktar minn kif jew le.
Jina għandi Għax kien għal kellu xi 5 biss. Naħseb. Alright, tajb, ma ħansaqsija li. Le, żgur għaddini. Jina bro. Ready? Il-lebi għal ħazza. Mistoqsija għal. Għax jina t-nimpondjaw, Lejna, jina le, thank you. Vera, alright. Mela, xek ħansaqsi l-mistoqsija, għaw ħan wieġeb. Il-kemmi tajba ta' Carlos. Ux vera, bro. Stenna, għandu għadda tajba l-ħu. Fabian. Għandek fetish jew qatt kont ma xi ħadd li kellu xi fetish? Le. Ejja. Għan id-dizappunta. Lebda fetish? Fetish, le ma Għat torbot jew tintrabat. Le, ta' Għat marbat. Jew Le, jew blindfold. bla safar jew xaħġa. Ejja, jew blindfold, jew tikol minn fuq ġisem ta' Kien xaħat. boring. Xkienet Abigail? Tikol minn fuq ġisem ta' Din xaħat. il-fetish tijak? Le, għasfej. U jadik forsi meta kelli 16 imma tkun f'moħħok għax tuqgħod tara l-films imma. qatt ma Li kellek xi timmaġina fetish bi-strawberries imma bad tafla qatt ma tiġri Ġibri bi-strawberries. ġejt normali. Dejjem Memx kont xi normali fetish. ta' istra vera Le, m'hemmx. xi- Sorry. Għat ma maġinajt tiġi xi infermiera, għalik. Role play jew hekk. Eżattu. Le, Illa istra. kif fottejta Ilma d-domanda. ħanejdlek waħda ha. Issa bat ma nejda. Sorry. Ejdinna. Għax tiġi Nispera mhux ħanġeb nis fl-inkwiet. Ma ġara xejn. Insomma, ma m'hemmx żmien. Għawnek għaw isma bejn it-taqdin, ta' Darba kont qed niffilmja, wieħed minn dawk il-ġennati ta' Xarabank, program laqat ma ħareġ minn jaf kemm għamilta. Features edizzjoni. Fl-emerġenza. Doġġi li smajnu. Da ħarġu fuq xaraban. Ma ħarġux da konna din. Da konna din. L-affarijiet li joħorġu minn ġol. Da konna din niffilmjaw program. Konnet niffilm, le, le, mux dik. Konnet niffilmjaw program, ġifri kena ġosala minnom is-setjati interviews biex ma li jidħlu t-tobba minn xaħġa, nuħorġu ma l-ambulanza nidħlu. This was, xaħġa li vera. Kif ma ħarġ, kemmu tajjeb? Storja maħħa, traġika. Storja traġika li dak in 3-day filming, ġutna 24 hours. L-emerġenza ma L-emerġenza. U waqt li għedin nifilmjaw, daħlet kol b'kas f'lokalità għalli ma nidħolx fid-dettal għax kien public, ta' xaħat ta' dużajr. U li kien xismu, għahna ovvjament. Li kien xiex? Li kien jatħazin. L-istra, It was sudden. Ok. Morna ovvjament bil-kru, tlajna mal-ambulanza, wasanna, għaddeja ħin kollu. Aħna sadattant din kru, konna ħafna kruz l-isptar. Jien ma kontx mort id-darb, għajt l-isptar nistenna. Għax din ovvjament kien ħajtħol triax. Il-femi, iftajim kien nifilmjaw kollox, bekku bat waqaf. Battara wara. Le u kollox anyway blurred. Ġi kien ħajkun kollu program blurred. Imma we started filming ovvjament minna ħadd ma jagħti kasek, għax dak il-ħin f'dik is-sitwazzjonijiet and għadna attenti li nkunu diċenti. U Joe ovvjament din il-persuna daħal fi triaġ u ma kienx għamilha. U miet. U dak il-moment kien tifel 14 sena. Jesus Christ. Dak il-moment kulħadd kisser, ġifri konna Madonna. Għadni niftakar, madux jesisti mux reklam, pizza bajluka, dak jħin kien għadu kif ġob xie 15 il-pizza ħat ma kiel. In-nisa l-emerġenza ovvjament vera jaraw ħafna minn daw situazzjoni, imma u kol kienu tkisru. Affettwatek? Jo ma konċem inti? Le kontem. Nasab tibqa fik dil-ħa xaħġa. Tibqa, Umbat waqaf, ma kien program li vera kien ħajkun speċjali u biex xogħol li jagħmlu dan nies. Ġifieri, u inti tifhem għal xiex fl-emerġenza f'daqqa waħda tieqaf. Għax da preparaw kollox, nispet ngħidha tajba, triaġ li jidħlu biex għal dil persuna biss. To make it happen. Jafu li ġej. Try to revive, jerġgħu jipprovaw il-moħħ. And they feel It like takes they about failed. 20 minutes if I'm not misqadr għandna niftakar il-ħin. Għazu għaxu ma jkun jafu naħsib li ġej bl-ambulanza, nimmaġaw. Preparaw, minn kullimkien, jiġi konsulent minn kullimkien. Unimmaġina li they feel like they failed when... Yes, ġiviri, il-feelings li, xinti bda taħseb. Again, u rajna ħafna sa dak il-moment, dak kien Saturday evening. Kien hemm ħafna, le, najlek, daw kien għadu kif jasal il-pizzas kien xie. Il-medical staff, do they get emotional? F'dal kas iva, Anka fl-oħrajn ta' ma f'dal kas kienet
Laqqas biss tkellimni għal li hard job, eh? Le, Hard tnejn. job. Laqqas High emotions, high emotions. Laqqas tkellimna ġifieri kien x'ismu dak kien is-flaxija konna bdejna mill-ġimgħa. U immeħe kienet l-għaru bat il-moment fej jagħtu l-aħbar. Kien ġi il-kappillan, Cappuccin, u jagħti l-aħbar il-ġenituri. Jgħadni niftakar. Istja, This is life. Crazy story, but yeah. This is life, illi tkun x'ismu. Eżatt, kfilli tkun This hawn is how life is, and it's like... Għalhekk għandna naħdu gost il-moment issa Yes. vera Yes. 100%. Ekku. Tgħix il-preżent. il-filosofija. It's bittersweet. Tgħix Aħna il-preżent. aħna jgħu fejn minna nemxu we live the moment. Yes. Tipo, Xi kultant nejxu- too much. nejxu Le, ħafna. le, hekk għandu jkun. Guys, kollha ħammutu, ħammutu. Maħna naħseb eżatt, Gawdi, il-mewt, eċ, il-ħajja. peress li esperjenzajna l-mewt kmini f'ħajjitna, Iżgur. irrealizzajna mal-ewwel. Li jekk ma tagħmilx hekk, jaff. Isma, issa għaxħat noqdu ċajtaw, ma lek l-impuls, probabli tal-Messikana l-impuls. Mux ovvja. Fim, tiġi ma. Le, u You go for it. ma Go for tgħix it. tgħix issa, x'għada ma tafx. Dak li tixtieq tagħmel tagħmlu. U ħafna drabi intom taqblu miegħi żgura u hekk. L-isbaħ momenti u l-isbaħ memorji tal-ħajja jiġu dawk li inqas li tkun ippjanajt. Dik 100%. Jiġifieri tkun ippjanajt li ħadd tmur l-isbaħ tagħla. Saġa żera sempliċi, anke meta toħroġ. Vera. Eżatt. Tkun taf li ġej party, mbagħad jasal, mbagħad għada, bro, ħarġin il-lejla, toħroġ u tkun l-isbaħ lejla l-qattex. Vera. U l-ħasra li kultant il-bizza żommok lura Mhux hekk. milli tgħix fully. Sorry, għajtkom ħazin. Le, anzi, Fudu anzi. grok, Imma fejn fuq di, jekk nista' ngħidilkom parentesi żgħira darba minnhom jien kien imistni naqra l-aħbarijiet il-ħadd fil-għaxija, kien hemm żbroffa l-vulkan Etna. Okej. U aħna kellna cruise għalija u kienu ġejjin mal-ajruplan tal-ħadd fil-għaxija u skużani tas-sibt fil-għaxija u nqabdu hemmhekk għax l-ajruplani ma ħadmux minħabba l-irmiet tal-vulkan u ġi post tal-għada. Daw leħqu ħaddu l-filmati għax kienu tiġi l-airport kienet jistennew biex jiġu lura. U ħaddu filmati tal-airport u l-ġurnalista li kellna sqallija bdiet tirrapporta jiena dawhekk l-ajruport ta' Catania, Fontana Rossa, jidir li jismu. Hawnhekk hawn ħafna stennija, għandna nistennew 6 sigħat u l-ajruplan mhux ħajitlaq. U l-kameraman li kellna beda jiffilmja in-nies Ta' madwar. ħafna minnhom Maltin li kienu qed jistennew biex jirkbu l-ajruplan. U aħna il-ħadd fil-għaxija ħriġni fl-aħbarijiet biex nirrapportaw Oh no. l-istorja li żbroffa l-vulkan. Għawek. Ma fejħat murdi. U ġibna l-filmat. U dak, u kif spiċċa l-aħbarijiet iċċemplinna mara. Kien ir-raġel taħħa ma' xi oħra. Għaldinna dak il-raġel tijaj. Madonna. Jabu ġarruni għazzalija. Oh my God, wow! Għalli li kien konferenza ta' xogħol. Oh! Kera. Kunet tara l-aħbarijiet. Kera, wow, kera, man, kera. Madonna. Ejdli, Issa fuq di, aħna 99.9% kissirna żwieġ. Imma n-tortament. Ma tkunx tafu. Le, jew forsi solvejtu Responsabilta mux tafu. Le, ħarġet il-verità. Ħarġet il-verità sa jaraw huma x'jagħmlu b'dik il-verità. Interessanti. Mhux vera ma. Veru. Ara kif tara n-naħa l-oħra Le, tal-bini. żwieġ Oġbitni. gidba qatt mu żwieġ feliċi naħseb jiena. Le, mhuwiex, Sawa, sawa. mhuwiex. Carlos, inti. Break, għanna bżon break, għanna bżon Għala. break, għax għanna bżon mur Break? Kafe? Kafe tal-ultimate. Għax mux ħammur il-batru missa. Għalu. Anka jien għandi bejda. OK Home, aktar minn 99 siġġu xtażel. Panta Road Lija. okhome.com.mt. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet, issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub.
Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq il-numru li qed jidher bħalissa. Jena għandu ħadna tajba Mela. l-Abigail li raw kit ikkonferma. Kafe, ħadni, ħadnuħdu. Ħadna kafe tajjeb. Isma'. Ġobkom il-kafe? Għadna ħanieħdu issa. Gawdi il-kafe. Arawna fuq TikTok, Instagram u Facebook. Xkont se tajt? Fej bien borodu għedju. Għala. Il-buqaru. Jina ħobbu. Eżagġerate. Għala qasmaħax qata. Eżagġerat. Għal-tijak. Jena fej bien argumentaw fuq it-te. Fuq te? Għalix? Għaxu jħobbu kark u jena nħobbu. Għax it-tena għara sagru jien. Jena ħobbu te. U jagħmelu li u suħħaqata. Ikun abjadek bla gost le, bro. Jaħli kartuna ħalib. Nħobbok imma bro. Ki it-tejri tikun skur, ekka. Karl, inti missek, go. Jien għandi waħda provent id-dwa diskussjoni fila l-ebgħi malija. Jiena? Iva, ma kemm bil-persuna rqat. Mux biex ninsowex, ok, di tajba, bat nejti l-argument. Fejbien, fottejtinna il-ek. Ħanerġa. ħajerġa mela b'dik il-vuċi. Identi, jisek taqla. Aziza Abigail. Ma kemm il-persuna irqat fajdek. Irqat ġifiri ek? Irqat ġifiri. Rajċajta qabel ġejt. Jek tkun qed tagħmel istess bil-wif għaxorta tgħid you slept with. Tajba. I Li uħraċ kejt b'daw tajba, fe? I stood with. Mela, jiena ħanamel ħagġa l-qat ma milna. Karta Mux xem ħafna sewa, mux xem ħafna. Calculator. Għajd il-navigate. Mux xem ħafna, ma nistanajt li vera minn bis l-40 minn memorja telqet u ndum biex. Vera? Imma mux ħafna, ma figura zatta ma fiex. U le mela. Għanu karta sewda. Nemmena l-Abigail. Għanu karta sewda. Tajb dal-kafe. Il-lallu. Tajdi xħadda wara fuqi. Kulħadd irid iwieġeb. Kulħadd irid iwieġeb. Embit l-domanda. Ejja, ħaj kollok twieġeb issa. Ejja, ebdinti, inti ħadibda ejja. Lejla, Carlos l-axħarna. Jina u kollet nixxie għandi 52 u memorja ma diġ tajba. God bless. Bro jina. Tittajt bewa tu jħor. 52. Mela, jien ħanajt. Jien kont inħobbok 9 out of 10, issa 11 out of 10. Jidajta, 52. Għara, jiena ma niftakarx. Ma sten, inti kemm? Toston fuq, jiena 45. 45 ta' Le, di għada La jena, tajba. marriċ biex nider sabiħ. Abigail. Le, Alexa, sejtax. Tider aħjar minn 20 senilu. Tibdew xowejja, kullħat. U ma bejnietna, imma il-karattru wkoll Tafalix ħossu aħjar. imma nidher aħjar. Għax 20 senilu, kon naħdem ma' Peppi. U ma kienx ħalli torqot. Ma kienx għolli ċazim munna meċa. Ma kienx ħalli torqot, Peppi. Għas torqot ma kiena ħalli. Le manka drabi ek remot li ġili l-tqajt miegħek. Kont ngħiddi madu, moħħa fi xogħol biss jew hekk isa mhux iffukat isa. Moħħa kull imkien. Issa tidher hekk iktar kalma. Issa sirt inħobb il-ħajja. Kif bdejna ngħidu. Brava. Issa jiena nirrispondija ma nafx eżatt kemm, imma żgur joqogħdu fuq ġiex tidej. Tajjeb. Imma mhux fuq waħda. Tajjeb. Tajjeb. Ma ċejjin, għajna. Issa, inti fejbin. Inti l-aħħar. Fejbin għadu ħafna l-Messiku, Jina smajt il-Messiku minn Taf kemm. kemm? Dak qed ngħidlek nazzjonijiet maquda. Is-South America. Dak ħanejdlek għandu li nafjena. Għandu l-Libanu, għandu Anka jien l-Svezja. għandi Libanu. Kellek Lebaniza? Ejwa. Anka jien kelli Lebaniza. L-unika wahda li ħixt maħħa qoddim da. U xantartu ma' Malta. Ejja, tafhom, Kit inti taf kemm. Le, ma sekond. Jena. Għallek ħamsa kien hemm ħamsa tfajliet li ħriġt U magħhom. int kemm qed? Imma li rqat magħhom. Ma nafx. Tlieta. Tlieta? Inkelli ftit. Smajtu l-Kit tlieta. Tlieta, tajjeb. Inti 10, inti 10. Għax Jina u daj. under 20. Under 20 tajjeb. Carlos, under kemm? Jina over 20. Ekk intom it-tejna l-pipi ħallejtu. Stenna, under kemm, Carlos? Jina under. Misma, għax jista' jkun Under 30. ċans naħseb. Under 30, kemm tgiddim. Għant jista' jkun li under iktar minn 20. Le, għalek, biex naħseb Under 30 li niftakar. Xi ċempillek xi waħda u tajdlek insejtni. Xaxet tajt biex tiftakar. Isma' jien għandi 52. Iktar minn 10,
Iktar minn 10 inqas minn 20, għalli ma nidirx. Le, tagħmel sens. Inqas minn 20. Le, u Carlos qed ixjieq. Carlos għandu 52 allura kellu ħafna skop fej. Eżatt, inkelli iktar żmien u intu għandkom żgħar. Le, ma intu għandkom żgħar. Imma mbagħad meta Int miżewweġ? Imma mbagħad meta U dan kont miżewweġ. Iktar minn kemm, Carlos, iktar minn kemm. 15 sena single. Average kemm? Average. Average kemm, Carlos? Average. Ma nafx, tan sejt, onestament. Naħseb under 30? Xi ħaġek, niftakar. Nixtieq ngħidilkom li Carlos qed jikdeb imma ħallu għawel gidba fakit. Le. Nkomplu għaddejjin, under 30 mhux Jien ma il-każ. nindirx everyday. Under 30 Iktar minn 30 żgur. Le, ta' sekonda. Dawk il-good toħroġ looks. biha hekk din il-ħaġa. Allora, jekk għandek 52. Eżatt, u jili single 15 sena. Ġifieri dan laqqas waħda kull sena ma kien ikollu. Mhux hekk, u xe, min jemmu. Għamilt ħafna żmien kont immur Ħanajdlek. fuq il-muntanji Jekk 52 u under 30, imseken dawk it-30. Carlos, ma nemnux, ma insomma. Ma temmunix, ġifieri. Over- Għanna xadna, minna toast, minna toast. Over 30, ok? Over 30. Under... Imissu Fabian. Fejn Nilħaq. Fejn Fl-axħar ħankun qed nilab. Għax jien waħda ħriġ biss. Isma' tiegħi imma mhux daqshekk. Di forsi niftħu x'imkien. Dik tajba, ma dik tajba wkoll. Di. Ma dik naħseb. Dawk żgur. Forsi Nistgħu nġibilu jien. Saqsina, 5 sekonda Le, di ma toċ, ħan weġġew jien għalik. Ħaj saqsi għaj wieġiba ma ma toċ bħal mistoqsija. Għad kellek, jew użajt sex toy. Żgur li le. Saqsija. Għalek għed ngħid. Żgur li le, Żgur li le. Di wkoll le taħseb. Din morru serious. Di taħseb le. Ejn ippruvaw. isma' Kit le. komplexi. Kemm il-bila. Kit. Le? Kit I doubt it. Forsi ma Alexia, ma forsi. Għala kit għala wiċċu. Ħanaħlu għadi, ġifiri. Taħseb. Ej, wej, ma domx, ma naħluwix. Eżatt, mela. Tinkweta Għara, fil-kas namel oħra. Ej, Għatta mill sexting. Sexting, toqgħod tibgħat Messaġi naqħot. Le? Kont konvintu. Kemmu ekku? Le, Konvint. Kemmu bilaqan? tajjeb. Konvint. Kif iżżomm mamma il-passjoni? Imma. Bir-romantiċizmu? Le, Ma Alexia. looking forward li naraku. bis-serjetà, spex ta' The Spice. Kemm ilkom issa? Essen, 18, kważi 19 sena. Tipo, is it something that you need to work on, as in how... now, titaħdem iktar għalija, vera. Mux hekk għax 18 years. Le, wara 19, kważi wara 19, titaħdem iktar għalija. Taf kif il-flirt, per eżempju, jibqa' hemm il-flirt, Jibda nos, fimt? jek ma taħdemx għalija. Tittaħdem għalih, ho. Għara, forsi l-lejla tkun fil-plan sweet. Tibba tilla xi messaġġ naqkinki. Le, ma kont konvint li le. Carlos, inġili, sexting? Ejja, mela. Anka jen. Sexting. Jiena Għallek il-United Nations huma mit-sexting? Kif jista' Sorry, għax kont jkun naħseb- pajjiż ieħor? Jekk għandek Mela, sorry. il-ġat nħaru tad-dinja. Ista taf li di deja vu kontet naħseb fil-mara. Ja ħassra. Mal-mara le. Ovvja, ġemmijak. Imma Żewweġ, mal-United Nations. United Nations, u. Barra minn Malta xi United tittamel. Nations. Mhux hekku, mhux hekku. Ma di għaw mal-Messikana, si. Si. Google Translate. Ejdli l-Google Google History. Translate ta' xi pasta Ejdli żgħira. Google. Ejdli. Isma, aħna l-ġenerazzjoni tagħna, aħna fortunati għax dak li għamilna online ma tantx hemm traċċa tiegħu. Eżatt. Għax per eżempju bat ma' Alexia 2005, 2005, 19 sena ilu. So allura dak iż-żmien Google kien għadu fil-fażi bikrija tiegħu. Allura m'għandux l-istorja, il-history jekk imur fil-history tiegħi tas-searches li għamilt jiena mhux ħajsib il-pastażati li Google ja fejbin. Biex jibatom il-Messikana. Eżatt. Inta tattakka. Żgur interessanti, interessanti.
Tanċtajt, għax jena meta ti Google Abigail Mallija, taf xitla, kanzunetta li kantajt flani tal-fuq. niftakara Xi dik. 30 seni ilu. Niftakara xa minna. Blajbraws daqsek, nistona, ġifri daw, per esempio, meta Dik, ara. Meta darba mort. Nispera minn ħallek titla fuq il-park ġi fired wara. I fire my mother. I fire, jien dejt nibża. Inti għabajtu il-mużika Jinti fil-nisma. Inti nafxadek kif għamilt. Inti nafxadek kif Kulħadd għamilt. ħajmur jaraħ, ovvjament. Inti għamilt. Dix ismu da. Jinti Xita U tittara l-music video, dal-wiċ ta' Jien meta rajta provajt nejt li l-nifsi, dak il-sabiħa. Ma qasdi neċi. Le, marriċ namela, ommi mara ta' vera, ommi mara ta' vera. Salvatuli. Ommi mara ta' vera. Etfoħ fil-comments issa. Għamlet ħafna affarijiet tajbin f'ħajjita. Imma dik l-episodju. Jien marriċ namela, bdejt marriċ namela. Tant, għax għalt tissa ħana għanek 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 tatni grok whisky biex tlafu l-park. Da' ommi, għarajt mak, xiftek. 1, 2. Parenting 1, 2, 3. Mort konferenza ta' producers, series women. Alright. U kena eżerċizzju. Oh, good. Wet minnom kien, like you have to be careful, like when they Google you, that good things come up. So we all had to Google each other. You know, and when they Googled me, tal-għaddi l-ostra diska. Uwejja. Ta' kantaw, tu li vera namira, ġifiri Walter Micallef, I love your songs, imma jiena, I did not. Le, sekonda, hoj. I did a terrible job. Is-song sabiħa kieku mux. L-interpretazzjoni kien daqxej Kemmu ħelu. Dixxita li la nizlajn ħin kollar. Le, imma le, U l-koreografija. Le, il-flaps, ma ħaddi doħar, il-flaps ta' fxinu ta' aeroplan jitlaw jinżlu, Abigail għanda ħaġa, għanda il-flaps. Maċ għandi, ħabba l-Botox. Il-Botox, isna għasċej bħiċċara. Għadda kienet zaħir, għetta mill-li. U xej. U taf li ġej trouble. Għadek video, music video siedi għeda wara tiqa biex miġa u di għedem mek. U xej, tibtarada. By the way, Malta arraw dan il-video. 1990s, ovvjament no special effects, kont wara ti għaxax bxi shower. Mux xaħġa. Bxi xita tinservu. Imma l-essem mux Google, Those were the days. Għala. Those were the days. Għala? Xini, xġara. Okay. Għaw xi storja, Xini? boys. Għax straġ, boys. għahna ġradenna jien ġrat l-istoria tinkiteb. Kważi kienet tiswini l-relazzjoni ma' Alexia. Tinsen multa sqallija. Mela, għax inti semmejtlu l-flirt fil-bidu ta' dit taħdita. U jien fl-2007 il-President tal-Ukrajina dak iż-żmien kienu qed jippruvaw jinnamraw mal-Unjoni Ewropea. Fl-2007 l-Ukrajina. U dal-President rid biex jidher kull stieden żgħażagħ mill-kull pajjiż tal-Ewropa. U jiena kont faqda ta' żgħażagħ u Kemm kellek 2007? kelli 82? kelli naħseb 24 sena. Issa. U jien tlajt mort kev ma' xi 200 żagħżugħ mill-Ewropa. Minn dawn il-200 żagħżugħ u jien mort bit-tir nitgħallem f'dawn l-4 fuq l-Ukrajna u hekk ma kellix interess qatt ma kont mort. U dak it-tir kelli biss konna mħaltin sa ġuventuru u tfajliet. Fil-grupp ta' 200 kien hemm tfajla mir-Rumanija li jekk kien hemm 100 żagħżugħ 20 minnhom iduru jiflertjaw magħha għax kienet gustuża. Okay. Dammetti li kienet gustuża. U di jien ma kellim ta' qatt f'dawk l-4 Fl-aħħar ġurnata ħaduna fil-foresta qabel morna il-lokanda biex naqbdu l-aeroplan norqdu naqbdu l-aeroplan lura fil-ħodu. Jiena kont fix-xarabank f'waħda mix-xarabank u nsertajta warajja ma' Ungeris li kienet jiflertja magħha. Int vera bil-aqal. Min dejjem. Le, mhux għax bil-aqal. Kont diġà ma' Alexia. Kont ġama Alexia. 2007. 24 kont ġama Alexia. Mela. How sweet. Mela. All right, ma Kont kontx diġà għaf li bdejtu sentej daqshekk. magħha. Illa kemm bdejtu żgħar. Mela, kont diġà li sentej. Nice. Dik kienet warajja. U dak iż-żmien kelli n-nuċċali tal-vista biex nara mill-qrib kelli n-nuċċali tal-vista. U nkelli mobile. Dak iż-żmien ma kenniex SMSs, imma kont batt messaġġi l-Alexia
biex ngħidilha li jisma' qegħdin fit-triq għall-lokanda. Messaġġ wieħed f'ġurnata tax kien jiswa xi euro nofs. U da jiflerti magħha u jien kelli dan nuċċali il-mobile fejtu li daret fuq għamlet li hekk. Qalt li nista' noħodlok nuċċali, qalt li ħan nippruvaha, qalt li x'qatt malbis nuċċali f'ħajti. Qed tara jien di. Dort tajta nuċċali le, tajta nuċċali jien bil-mobile li kont għadni bat messaġġ l-Alexia fidi, u da l-Ungeriż bdiet tgħidlu kemm nidher sabiħa bih, xorta ħelwa għadni. U jien sejjer kemm tħossha. Daret, għalt ħod li ritratt ħanara kif nidher. Issa il-mobile sa dak iż-żmien pixeled ma ngħidlekx ir-ritratt jiġu, jien kelli l-mobile fidi. Ma nafx hekk hux ta' tifel tajjeb jew le, jien dort minn bejn il-xismu il-headrest ta' xarabank dort. Ħadd ir-ritratt tal-mobile tagħha bin-nuċċali tiegħi. Tat minn nuċċali lura l-istorja intemmet hemm. It-8 ta' Settembru 2007. Niġi Malta, jaddu xarej, inkun għand Alexia, jien nidħol fil-kamra tal-banju, Alexia la nafdaq l-mobile u għalt li jattila wieġbu. Wieġbitu għaltlu lissa min kien nerġa' nċempillu aktar tard, naħseb elbit għal-kurzita u daħlet fil-ritratti. U kif ġejt mill-kamra tal-banju insib il-mobile b'dar ritratt. X'inhu dakit? Ma għalt laqas għaltli. Issa biħa laqas għaltli. Din it-tfajla li xlibsa n-nuċċali tiegħek sabiħ. Issa biħa, le, ma tantx kien jidher ċar li kien in-nuċċali tiegħi. Ifhimni ritratti ma kienux ta' kwalità dak iż-żmien. Ettela dak kif jgħid fil-mobile tiegħek, ettela dak mhux jinħattu dak ir-ritratt. Għatli kif jista' jkun mhux inti ħadtu r-ritratt. U dak iż-żmien ma kien hemmx WhatsApp tista' terċievi ritratti ta' xi ħadd ieħor bil-forsi inti tkun ħadtu r-ritratt. Inti ħadtu fil-fatt. Għad li spjegali kif għandek ritratt ta' tfajla. Ettela x'tfajla, ettela dik laqqas it-tfajla. Għax ma kienx tidher forma kienet tidher jisa tfajla, ma jlaqqas kont li kienet tfajla kien bil-lejl da xi nofs il-lejl ir-ritratt. F'xi foresta fl-Ukrajna, ma mhux dak l-argument. Jien vera konti nsejtu dal-episodju partikolari. U jien għalt li ma tista' tgħidli min idi jew minnu. Għattila ma nafx ta' tela naħliflek. Wara xi nofsija nargumentaw, irrealizzajt li jekk tidħol fid-details tar-ritratt tkun taf meta ttieħed. U jien dħalt u għalhekk niftakar l-ġurnata 8 ta' Settembru 2007. U kienu xi nofs il-lejl. Il-lettila, ċuċ, għattila dak dakinhar kont l-Ukrajna. Il-lettila Għattila ħanejdlek ġara. Għattila dak kien hemm dik tfajla warajja. Għattila talbitni n-nuċċali għax qatt ma kienet libset nuċċali tal-vista. U talbitni u jiena bdiet tiflerti ma' ġuvni ħdejha. U jiena tajta dortu ħattila r-ritratt. Għaltli u Valdieri. Ovvjament l-istorja ma' uffiċċel. U Valdieri, issa ħatikber l-istorja. Għalt li Valdieri x'fettillek ħattila ritratt. Ettila lettila dak kien split of a second, ettila jiena ridet tara kif tider fiżikament bin-nuċċali. U jiena ħattula b'istorja. Ma nafx jekk hux ta' prużuntu, imma kelli l-mobile fidi, kont għadni kif batlek messaġġ li on the way għall-lukanda. U ħattila ritratt imma l-istorja waqfet hemm bil-kemm nafx isimha, tantu hekk li jista' ngħidlek x'ġara. Għalt li nista' nkun naf min idi tfajla u ngħidlek jiġifieri Marija kun jomha blenne u mir-Rumanija. Di, għettila mort fil-participants list, għettila di hekk u hekk ara didi. Marija. U daħlet is-siba żgur. Jien hekk nagħmel. Lada fil-ħodu. Ovvja. Lada fil-ħodu. Għamilna lejl. Għamilna lejl. Kien hemm Malti ieħor miegħi. Għamilna lejl, ċempiltlu għetlu isma spiegala li ma kien hemm xejn, għax dak kien daħdejja fix-xarabank. Għetlu spiegala li ma kien hemm xejn. Iktar mobilaq li għaltrek. Għetlu spiegala li ma kien hemm xejn, da spiegala xi 11 ta' bil-lejl. U ma ġara, ovvjament ma xorta ma rridix temmen. U m'għandix tort. X'għamlet fil-ħodu ma rrid ix-xogħol, jien tlaqt ix-xogħol, Google jagħti isimha u x'taħsbu li jitilgħu?
niskopru li fuq Rumanija emda Maxim Magazine. Ta' nisa arwenin. Uwejja. U di kienet waħda minnhom. U di bir-ritratti mal-lasta tal-futbol. Sorry. B'sidira ma xibka tal-futbol. U għantli, inti trid nidemnek. Li għadi ma milċie. Għandek ritratta. Għattila dik skur muxi. U jenna l-ritrattu ma nemmiex. Tajba. U di badit. Kif għaddiet imma baddi? Umbat spiċċajna minna kuntat maħħa, għetti l-ismetti li vera. Istra. U di batit ila l-ura. Għaltila isma xej. Għaltila bil-kem naf ismu, għaltila xdik, it was very random tipo. Kalta li Illa, tajba ki, tajba. Tajba ta' vera. Tajba. Di storja kbira. Proset. Storja kbira. Għandek storja vera sabiħa. Għax switni relazzjoni, Mux hekk kważi. Ġiri għaltli, dakinhar, Alexia għaltli pakja ki jitħu paċenzja, għaltli ma rix narak iktar. Madonna, fuq ir-ritrat. Onestament, Kemm strict. Onestament bdejt nibki. Mux ovvja. Għax naf li ma milġej. Mhux hekk. Tejt kiku għamil ħaġa. Imma dak kien vera moment hekk għall-reda. Inti mis-sekkit. Skużani ħattilkom il Storja kbira. Tajba ta' vera. Un vera support, Da support. Għara xwieċ. Da kien nejdlu raġel aħdar. Raġel aħdar. Il-listrina. Jien għand il-Joker, Ejja, faqqa. Għand il-Joker. Xin il-Joker? Għand il-Joker. Nista namela l-kom it-tlieta? Xin il-Joker imma? Ħanorijilkom għax naħseb mux ħatemnuni. Saqsi li trit lil-min trit. All right. Sa tajba. Tajba, proset. Naħseb il-Joker tal-karti. Ejja. Naħseb laħjar waħda. ħatamlenna l-istess mistoqsija, jew? Ejva, ma ħansaqsija lilkom. All right. Nispera li mux Imma dejjem kelli kurzita. Le, saqsi. Dejjem kelli kurzita. Fi drama. Naħseb li tibnu għall-inqas jiena bħala persuna li nosserva minn barra, naħseb li tibnu ċertu relazzjoni mal-kast. U l-kast bejnietkom. Ikun hemm dik il-fine line u xekk saqsi. Għallih, Nixtieqkom tirrakkuntaw li stejjer li forsi kienu pjuttost intimi ma' atturi jew kru li ħadimtu magħhom fis-serja li għamiltu. Carlos għandu ġistejjer tajbin. Ġifiri Carlos. X'taħseb hemm mistoqsija fasnihom? Tajba ta' vera. Ma jidaj d-idea oħra, għal-mistoqsija oħra. Tiegħati ċans issa. Di għal-Carlos jew Abigail. Daw, jasma. Le, Bada għal-mistoqsija għandek bonusora. Malli, daw il-ġi. Għandek Joker ieħor kif. Daw il-ġi xaħwa b'ġuventur, vera jidru Halloween, ma bastardi. Ġiġ bastardi, Ejja, bro. Gburi biki. Proud of you. Ejja, tijak waħda tajba. Tijaj waħda tajba. Ta' Tijak menx waħda Ġizellu. Għet tajba. niprofa naħseb tijaj. Bis-serjetà. Titnajdom jien Mela, tijak. għara, jiena li twala relazzjoni ta' ħajti kienet ma' attur ta' Limestone Cowboy. Eżatt. It's good. Ġifiri. Mela. Imma di tal-fine line, ħanajdlek, nosservawa ħafna fi xol tagħna. Mbagħad jgħid istorja tiegħu Carlos, għax ta' Carlos vera tajba. Ta' Giselle. Li żbaħt fajla fil-kast kombinazzjoni. All right? Ma ma tkellmux fuq għalik. Le, tittajda Issa issa. ngħiduha. Ma għajti dijak, mbagħad ngħid tiegħek. Le, di ħaġa tal-fine line. Jien inħobbu xogħli ħafna, imma vera tittoqgħod attent. Ġifieri jekk tkun f'relazzjoni, you have to be very careful and very boundaried. Għax inti, mhux għax ikun hemm il-bews u hekk, dak ukoll. Għaset immurem tajna. Jekk inti qed tintefat. Imma intom tkunu tim. Għaset Imma nimmaġinakom. anke l-ġurnalisti tkunu tim. Imma ħalek xed jgħid, mhux hekk qed jgħid, tista' xed jgħid, mhux hekk qed jgħid. Le ħanajti. Għajt int, mbagħad ngħid jien, naħseb fintek xed. Jekk inti qiegħed on set u qed tiddiskuti f'affarijiet intimi biex nindaħlek fl-emozzjoni. Le mhux qed ngħidek. Imma dik the danger is that.
Ġifiri, from Taħseb? experience, the danger is, jekk jiena edha ma' Fabian, qed ndaħlu fl-azzjoniet, niddiskutu affarijiet intimi ħafna biex u jidħol fl-emozzjoniet, insirna f'affarijiet fuqu. U qed ngħidu affarijiet fuqi biex u jħossu komdu jaħdem Estra. miegħi bħala direttur, jew Estra. mal-attur liħor. You share something very intimate that you might not even share with your partner because you don't open up like that with your partner. fimtek. And it becomes very exciting. And if you're not careful, Da ma trid. if you're not careful, ikun hemm ċertu livell ta' intimità li tittoqgħod attent. Jien moħħi mar minħabba l-ħin u minħabba l-intensità Diki. tal-proġett. Dik Għaxin per eżempju ukoll. mur ma' videografer, mur jumej Ruma, jumej Brussel, nirrapportaw, ma' l-videografer. Bejn dik ħafna ukoll. drabi jkun raġel fil-kastijaj kien Dik ukoll imma barra minn hekk, barra li int għandek dak is-sigħat kollha, int għandek dak is-sigħat kollha mhux qed taħdem jinnaf iġġor il-ġebel, per eżempju, fejn m'għandekx dak Le, ir-rapport qed intimu. tesplora emozzjonijiet Tesplora u- l-emozzjonijiet, Eżattu. tesplora r-rabja, Mhux l-imħabba, d-dwejja. Allura jitrabba rapport vera intimu. U mhux hekk biss. Jiena fi żmien pereżempju meta konna Giselle evangelisti deċeduti, tant huwa intensiv ix-xogħol li u bil-budgets li għandna u Malta tispiċċa inti tgħix letteralment tgħix biex toħroġ il-proġett. Li aħna konna naħdmu letteralment 18-il siegħa kull jum. Ġifieri noqdu l-uffiċċju ngħix l-uffiċċju. Allora inti n-nies li tiltaqa' magħhom Ma dawk. L-atturi. Allora x'jiġrilek inti? Kollok il-bubble. Inti qed tgħix ġo Babil u m'għandekx ċans iltaqa' ma' nies barranin, tista' toħroġ mal-attriċi, tista' toħroġ mal-attur, bla ma trid imma għax dik id-dinja tiegħek. Imma li konna qbadna ma' Carlos għax meta konna Giselle. Kien hemm U ejja dik ħaġa oħra. Kien hemm waħda ma sabiħa ta' vera. Bastarda din. Sabiħa, mhux se nsemmi smiet, ma Le, vera li. Għarin kien tfajla vera Sabiħa. kon nifanzja, tfajla vera sabiħa. Issa Abigail tajt, sewa li mhux minnu, imma Abigail tajt, li jiena ktibt parti biex nersaq viċin tagħha. Le, stenna, jimma ngħid xejn. Il-fatti Għaxu għandu dak il-power ukoll. Stenna, Imma mhux hekk il-każ. Jimma ngħid xejn. Il-fatti huma li dak kiteb parti li jispiċċa magħha. Issa ħuduha kif tridu Però biex mbagħad ibusa. il-fatt huwa Kombinazzjoni. Sekonda. Kombinazzjoni. Eħe. Il-plot ħaditna lej dik id-direzzjoni. Imma meta mbagġit f'sitwazzjoni fejn tqajna u ħriġna flimkien u xisbu, ma spiċċajniex flimkien għax we're just friends. Istra? Mhux il-każ. right. Fimt? Imma u ver, kon nifanzja, nammetti li kon nifanzja ħafna għax jimma sabiħa mens u nitkellmu konna u tnejn li aħna pajsis insertajna ma insomma. Imma mbagħad meta konna Saċċekaw minn kien pajsa. Le. Imma le, u ħanajku ħaġa, u mbagħad wara li ġrad di konna ħriġna flimkien, konna morna dejt flimkien. U badna nparlaw, right. imma mbagħad ma ġara xejn, ġifieri mhix il-każ, imma veru il-li inti kif qed tgħidu tidħol ġoba id-dinja tiegħek issir dik. Eżatt. U ma minn ħadd iltaqa' mhux Le, ma dawk u in-nies. hija, ħanajlek, hija affaxxinanti, meta anke inti taħdem ma' direttur, per eżempju, hija affaxxinanti li inti you're being guided, you're talking about emotion. A space is created. Ġifieri you Mhux have to be ovvju, very careful if you're in a good relationship titvera tpoġġi boundary. U kont single dak iż-żmien kienet single. Għax narakom, Apparti minn hekk. jien minn ġifieri- barra issa ma nafx kif idadhom isiru drama, ma kon narakom li kolkom intensità kbira. Intensità Bil-forsu, kbira. Ġi Bil-forsu. proġett ta' 6-7 xhur, 8 xhur, 9 xhur. Ma l-istess 40-50 ruħ. Mhux hekk. Żijat twal kif Mhux tgħid inti. eżaġerati. Però Kont- mhux kont ngħid. il-bews, per eżempju, ġili kun hemm dik il-biża mill-persuna sterjuri ta' bewsa. Ma dik inqas Dik ħaġa. l-inqas ħaġa. Dik Dik l-inqas ħaġa. dik tant isir mekkanika. Eżatt. Dawar nqaw Meta- iċċek. meta- Naħra, ikxef Eżatt, durna, eżatt. ma m'hemmx. Meta passju. jiena l-esperjenza tiegħi, meta tbus jiena kelli tfajliet li kont noħroġ magħhom u qed ibusu U qed atturi jarahom. oħrajn, mhux hekk biss, jiena kelli sitwazzjoni f'TV series partikolari fil-kamra tas-sodda tiegħi, it-tfajl li kont qed noħroġ magħha dak il-ħib żmien, battur ieħor fis-sodda magħha u għaddejn gas down. Fis-sodda U jiena tiegħu. jgħatem, relax, dik mhix dik Darba kelli ċaħtek. mhix dik il-problema, dik mhix proġett problema. tagħkom, imma qatt ma affettwatni. Xi ġifieri? Kellek tfajla. Attriċi li kellha sexy. Kien toħroġ Fi ma- proġett tagħna. Imma isma' taf kemm kien attriċi Imma qatt ma- u atturi li Again, għajdu- jista' jkun li l-attur Ma kontx tgħid. Le, u imma jista' jkun għax l-attur kien Carlos Farrugia. So, naf li huwa
persuna. Eżatt, Jista' eżatt. jkolli kien persona differenti, ma le. Kont ħossa. Imma kellna situazzjoni fejn Imma l-lum kollok- il-ġurnata kieku tiġi il-mara ta'kom u tajdu komanda party f'xi ħaġa. Would you be okay with it? Like Bowsa? Dawar ta' fuqek, issa-ħi. Tosa, Abigail. Rajta hi. Jien I would be okay with it, but I'd be very Qed jealous. ninkwita u Jealous, ġiba, jealous, I jealous. Qed ninkwita ħabba l-mara jien. Ma jmux tiġi ta' Ma sten, titfala xi idea. Le, jena għaxin nkun. naħseb li m'għandix if it's acting, issa naf li hemm boundaries fis-sens. Speċjalment naf li l-mara għandhom tal-boundaries. Allura Kompliment qed tagħmilha sinja li Ejwa tafda. naf le fis-sens. Le, li tafda, ġodda sabiħa. Jien tiġri l-lum il-ġurnata, ma nista' naħdem magħhom. Li tibni rapportek ta' dak ix-xahar li tkun qed tagħmel. Naf pereżempju ma' Mojra Abdalija u Clara Jones. Dak ix-xahar ikun vera. Siru close. Insiru close. Imma differenza, ma Le, It's not the same, imma mhux l-istess. Imma nsiru kważi ek nitqan u. Ejja, ma nsiru isna. Le, ma jina t-najdek ġin kelli situazzjoniet fej kolli t-fajla tijaj illi konti ħafna maħħa, ġivi mux t-fajla tal-moment, taf kif illi reazzjoni qasira, t-fajla li konti li maħ 4 snin, 5 snin, illi kella xeni mattur ħafna iżjed gustus minni, ma jistax ikun naf li impossibli, ma kien hemm dal-każijiet. Ikollu sidru daqseg u letteralment qed ibusa l-Fright and Center u jmissa u jaqbadu ħabata ma' ħajt u jinqiegħed hemm taros. Tajba dix-xena. Tajba dix-xena. If it's acting, issa minn Ovvjament nafu fej bjeni mhux kitibha kien. Bro, stajt ktib tajjien. Kien ix-xena żgur. Le, kelli kas minnu ktib tajjien fis-sod, kif għattikom fis-sodda tiegħi għaddejn gaz dawn mal-pjanċ li ħabbata lemmu ħabbu sabtu li fuq xurxin u xurxin. Le, nista' ngħidilkom. Jekk taraw TV series taraw għad ix-xena. Ħanajt ġara fuq di-xena, ħanajt ġara fuq di-xena. Mela, jien l-ewwel nett kon niskrupla. Issa aħjar. Imma tipo meta kienu kemm dat tip ta' xeni jien qatt ma kont immur nidderiġi jien għax kon nisti. Bis-serjetà. Kon nisti mela, kon dejjem nibgħat in-nies. Okej. U di xena li qed jgħid Carlos, tant ma kienux qed jieħdu bis-serjetà, qed jieħdu bin-nik. Li jasal il-footage għandi. L-ewwel qiegħed fuq wiċċhom mod narhom għaddejjin Gas down, U mbagħad il-kamera tippenja lej Sorm l-attur. U fuq Sorm jkun hemm it-teddy bear. Teddy bear. Li għaddejn it-teddy bear. Inkontem, anka meta kontien, kontet namela jiena. Tant kun taċċajt. Issir mekkanika. Kun vera bin-nejk. U jien vera kon nħara sal-lum. Li ġu atturi, irġiel u attriċi nisa. Li għajdu lax il-boyfriend ma jħallinix. Jiena dik taħraqni. Għala, ma their Għala, lives. le, sekonda, inti għandek opinjon, għandek l-opinjon tiegħi di. Their life is before the drama. Imma, inti jew issa, jekk inti professional. Arjen. Sorry, jekk inti professjonista u tħall biex Jien naħseb li tixel bozza fir-relazzjoni, vera. Għaliex imma. Di, kif qed tgħid inti? Jien naħseb li tgħidlek ma jħallinix. Eżatt. Dik hemm problema fir-relazzjoni. Jiena per Jekk inti eżempju. attur, Issa jien niġi minn din-dinja. Jiena ngħidlu skonċ il-party. One, worth it, li tpoġġi li f'sitwazzjoni Eżatt. ħanejr, hija daqshekk tajba l-party x'inhi, fim? Hija tavalu inħossni safe ma minn ħajderiġik. Ejja, ma dik ħambati ħaġa oħra, dik vera naqbel Le, I miegħek. would see all of those Le, things. dik naqbel miegħek. Mhux carte blanche tista' tagħmel li Le, żomm sekond, Abigail. Għax ir-relazzjoni tiġi qabel l-arti, Imma sekonda, imbagħad hemm l-intenzjoni. Jekk inti tħalt għalija għax kif qed tajt inti, jekk inti tagħmel Naħseb proġett nafsa. li taf li huwa ta' kwalità, il-production house hija ta' kwalità, Le, mbagħad mhux id-direttura ta' sentelli kwalità. filu. Eżatt. Hemm għax ngħidu l-verità. Ħanejr, ma. Le, ma ngħidu l-verità, hemm ċerta productions li huma ta' kwalità u hemm ċerta productions li mhumiex. U jina ġili xemplu li għattur, jgħidu l-isma Carlos, għandi dil-parti minn għandak u Għandi nude scene, per eżempju. Nidħol għalija, u jina ngħidu l-isma minnu. Carlos, qed tissabbat. Sorry, attent. Imma din li dem taħraqni u kellna ħafna atturi bravissimi, għadhom żgħar, b'talent kbir. U jgħidu lex il-boyfriend ma jħallix, u l-girlfriend ma Imma jħallix. sten, daw m'għandhomx dritt Għandhom id-dritt. Stenna, ħajjithom fuq l-arti. Għandhom id-dritt kollu. Eżatt. 110%. Imma naf, forsi jien. Jiena dejjem skont stajt nara fil-isma jekk inti qed tirrex. Le, ma tal-acting wa hobby. Dik il-problema. Ir-relazzjoni hija ħajtek.
Fimni? Jena li l-acting mux Jek hobby, nara. jena li l-acting huwa passjoni. F'dak il-periodu li jibdow That's me. l-acting jaħsbu li jista' jkun ħajjithom. Jien mill-esperjenza kienu tajt. Fil-ma Tajt ma' nies li tanti anka lesti jikkompromettu relazzjoni u dak kollu li jagħmlu f'ħajjithom biex ikollhom dik il-parti biex jitru f'dik il-parti. Imma biex dik għandhom jitru id-dritt f'dik ukoll is-serja. Għandhom jagħmluha. id-dritt, eżatt. jistgħu Jiena li ma jagħmluha. naċċettax li Carlos jgħid jinħaraq, dak kulħadd għandu d-dritt tiegħu. Le. Le, kulħadd għandu. Imma inti Jekk jien irid għandek nipprioritizza opinjoni u jien relazzjoni għandi nista'. opinjoni. Imma- Sewa. Kulħadd għandu Mhux għalhekk opinjoni. ninħabbu. Jien ma nħobbokx, imma insomma, jiena m'għandix għażla. Misma, dik il-mistoqsija tiegħek. Għax di recent li wkoll ġiet, intom ġieli kontu f'relazzjoni. Jien Min? Carlos, mela. Mela, jiena di. Ma tafx, kemm ilu? Bis-serjetà, Għamilna ma tlet tafx. mela. Aħna minna. Lewis probably intqalet u tom l-orto. Le. Professional. Isma jena jgħidu għax, daw jgħidunna ħwa u jgħidunna Ara, jiena u Abigail. Kemm ilu li konna fil-relazzjoni? 20 years ago, 25 years ago. 25 years ago. Ara jiena kelli 27, lejn kelli Kod naħseb 31, Jena kellek wkoll naħseb li 20. żgur qatt ma Le, kienu. gbar. Jien 27 u nċi 33. Eżatt, jien xi 33. U Jien għamilna konna 3 naħseb snin. qatt ma Konċert li qatt ma kontu. Le, xi 25 years ago. Ah. Għamilna 3 snin. snin flimkien. 3 snin. Mela, konna ħoġu flimkien, konna ngħixu Umbat flimkien. il-separation kienet tormented ħafna għax konna tiġa. Ibsa. Ġuri aħna spiċċajna u formajna l-kumpanija, fimta? Ġuri ma li spiċċajna formajna kumpanija. Għatta ġen, ġiviri, ta' Eh? ġen. Għazna fil-zik konnet nasbu. Għazna xkonnet nasbu. Xkonnet Di nasbu mal-li. bħal tal-Google, Ma titwemmix. Le, ibsa, Ma ibsa. titwemmix, U għamilna ibsa. 5-6 snin. Infern. Infern. Konverzazzjoni twal ma jispiċaw qatt għax jien rrid nkun. Ħbib? Jien kont konvinta li nistgħu nkunu il-ħbib li aħna llum. Imma Carlos Ma kienx għadot jara. Le, ma sekonda. Ma Jenna rridx. għarin naħseb, opinjoni tiegħi, ovvjament, jien naħseb mara u raġel jgħixu differenti. Mara kapaċi iktar faċilment tajlek jien daqshekk inti llum sirt tidħol fil-friend zone. Raġel diffiċli jaċċetta li dik il-mara li kien iħobb u mbagħad issir friends u mbagħad toħroġ ma' dak u dak u dak u jibqem. Raġel diffiċli. Diffiċli Naħseb ħafna. għandu raġun. Ħafna men. Imma msomma naħseb il-karattru. hemm dik it-territorial. Tinvolvi ħafna xorb, sigaretti, qatt ma torqodx. Lelek xenati kbar, Imma ismani. U jiena- Darba kważi ħafna, kissir, mux kważi, kissir. Le, wara minna xi 5 snin għaddejn hekk, Kissir uffiċċju, damtu. Għamilna 5 Issa. snin, jiena 5 snin. ħafna. U ħana għamilna zbal, jiena għamil zbal kbir minn ħati għaj. Għax jiena kont, I really cared for him. I still care for him. Allora kont nibatlu ħafna kif int, hope you're okay. Mux ek, Good sekonda. night, I miss you. Mux ek kienu Għala biss baby affarijiet. reindeer. I miss you. I miss you. Imma I used to do it to make him feel better. I was young, I didn't know. Mux ek, Fint? anka jena. Fint, Aħna allura. d-dejna Illum il-ġurnata naf li meta tħobb titkun sometimes you have to be Yes. cruel to be kind. Aħjar taqbatu Like, taqta, bum. le, ma ridekx. Għasek. Nirrispettak, inħobbok, imma ħerna. Ma kontux taf li konna ħoġu flimkien aħna. Le. Mela, aħna konna ħoġu flimkien għamna 3 snin flimkien. Imma 3 snin. Nissorprendi li nifsi għax laqqas 3 snin ħafna. Mela, skur, mela. Għax kuk għettu li 3 xhur u. Le, ma naħseb l-aftermath li kien jibes, dak il-5 snin Dawk ta' kienu. konverzazzjoni. Imma kienu jibsina, twal. xinti ħanak meta ma taqtax. Tiltaqa kull-jum. Tibqa dik l-exposure. Un bat mux hekk biz, bl-istess argument. Ma l-inti, kiku konna per eżempju f'uffiċċju. Għandek dak l-ġieħ li nkollu hemm, dak l-ġieħ. Namlu project, mod. Imma met inti tiltaqa kull-jum u tiplotja storja, titkellem fuq emozzjoni, tu mħabba ovvja ħatibqa. U sa dan it-tant- L-exposure hija kbira. Ovvjament qed jiltaqa' ma' Ġuventu li qed noħroġ magħhom. Eżatt, plus li kif għattilkom aħna. Għana Kollha konna l-istess ġo Babil, Babil. allora il-ġuventu li toħroġ magħhom hi. Ħajarhom. Huma kollha fl-istess Fil-klikka. circle tagħna. Atturi, editors, direct kollha. Allora inti għana dak tafu tirrispettaħ, imma joħroġlok mal-mara li tħobb. Taf kif? Ekku. Hemm dik il- Le, kienet taf kif ibsa. Kienet ibsa, bro. Kienet Kienet ibsa. ibsa. Kienet freaking ibsa. U fuq dik il-nota. So jien-nota tan Ħanalu, sabiħa. ta'. Signori, grazzi You were ħafna. amazing. Ħattu pjaċir. Jena, imma ħallejtuni sorpriz. Xiex li konna nħorġ. Mux fejbi ġurnalista jef, eh? Sa the right Għaxin, the sebtejni right final ħassasi. question.
Xsatni l-ewwel, dak dik ħassaqsihom. Imma xorta saqsenjom mistaqsija Le, interessanti. tajba u Intom it-tnejn perikolużi. Tajba, tajba. Għax daw jidru vera good boys, daw il-ġiġ poxtiet. Għax għedin fuq PBS istanajda, poxtiet. Imma daw jidlu l-ek minn Ibisba, taħt. fej bil-skoprejda li kullu bil-ġurnata aħna briġu biex noħorġu nabbu, ma nabbux għax Għax ma tabbix. irridu kullu. Ħanejt il-lebik Ekxef sid, Irridu nkunu bad boys biex Ija, vera. Lex bad boy. Skont li meta, jiena ma nħobbomx bad boys, l-lum il-ġurnata. Forget it. Il-moment li kunem Imma farka kienem bad boy, Dik leta jek ta' żminek sis. Ija, qabel. Tipprova da. Ħanajdek, bro. Kont id-dum tipprova tistat. Ejwa, Kont ġiri nagħmel lejl fl-istess miċċa. Oh, mux ekku. U ma jiġi xi wieħed. Ġurte. Għattu gosta. Jaħad għos ħafna. Mhux vera, guys. Kważi għodix tiqba jiswiċċa. Mux vera, guys. Lejra, xismu, kont qed nibża ħafna qabel. Jina għatlu, l-ħar darba, għadni kvatlu l-kit, għatlu taf xinu sabiħ ta' dan il-podcast, jina l-kit jina nafu xulxin ħafna nkajnu inti fejbin, imma għat ma kena dil-konversazzjoni. Eżatt. U kull meta jiġi tal-podcast, niltaqaw ma. Vera tu Vera, niġu close, u vera ħad It's gost, really guys. nice. Taf kem ħad Vera. gost, bro. Thank you. Thank you. U jkollok bżomma ta' tri, taqbad Ajma. Narawkom il-ġimma diħla, Ciao, guys. baby, bro. Thank you ħafna. Ajma. Beautiful conversation. Thank you. Ajma. Tal-ġin. Ħananek, baby. Għaxanek dejjem it-tella, nisbċaw li tal. Tu tixtieq tirringrazzja lil Ron Barcelo Imperial Ram minant Hansa. Ultimate, Nokla, Customized Nation, OK Home, VCT, CMYK.